Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom guys għal il-podcast tal-lum, l-lum daċi differenti, għax, ifem, aħna din tlet teħbib għawek u it-tlita ma naqblu, xifem, dak jaħseb mod, jien naħseb mod, u Mirko jaħseb mod jħor. Biex najdilkom guys u għolli beda jistħi prezenta Mirko, allora għalli biex niprezenta jena. Ma jħobx jidellaqqas. Għanti s-samvesta f-mikrofon. Tajtek. Mela, kif t-doħdu guys? Min fej? Aħna ħan id-diskutu. Dik it-teorija tijak. Talow negativ u pozitiv. Mela, dijem. Ebda faqqa xiena, ħanamela straight. Jena ħanamela ċara li jena dimma riċerkajt ċej fuqa. Smajt ovvjament bija, ma jena ma riċerkajt ċej fuqa xiena li jena naraxħalli ma tamilx sens. Ġiri smajt bi teorija tal-missing gene? Ija, mela dik iwa. Mela, issa, jien ħatta minn aspett motiħor. Fejjina fil-bidonet ta' meta bdejt il-bicċa ta' xogħol. Għaf eksajan, missing gene, mal-min ma jafx xil-lastijat najdu. Mela, lejn 70 sekk kien hemm teorija li kien hemm nies li kellhom xi genes aħjar minn ta' ħadd ieħor li jkunu jistgħu jagħmlu telekinesis, telepati, jisejħu l-paranormal, jinnaf, mediumship u affarijiet oħra. Ġifiri, kollox jena naċċel. Imma, mux kullħat ikollu l-istess don. Minn ikun mediumship, minn remote viewing u affarijiet oħra minn daw. Ora beda jissejjaħ il-missing gene. U jenet, missing gene għaw ħafna nis li għandhom ħafna esperienzi u ekku. Jien nafhem jista' jkun hemm xi ħaġa oħra li jista' jindika minn fejn possibilità li hemm nies li jesperjenzaw mod u hemm min jesperjenza iktar minn ħaġa waħda, fimt? U hemm ma jesperjenza xejn fil-verità. Imma mbagħad bdejt nirriċerka fuq hawnhekk u qed dak iż-żmien il-persekuzzjoni tal-isħaħar fejn kien hemm ħafna sħaħar ġew maqtula, maħruqa u hekk. U ħafna minnhom ma kienu sħaħar xejn. Ma kienu sħaħar xejn fil-verità eżattament. U mbagħad kien hemm skoprejt Dr. Reed li kellu l-istess teorija tiegħi li ħabba l-persekuzzjoni tal-isħaħar. Dan il-ġin ġie eradicated. U mbagħad bdejt niddiskuti ma' Mirko u Mirko għalli ma jagħmilx sens. Għalli li 50,000 persuna danaw. Nala, li ġara, għax provajna nfittxu, kem kienem estimated sħaħar, najdu la U jena estimation kalkulu li waħdi. ġew maqtula waqt il-persekuzzjoni, u n-numru huwa percentaġġ vera żgħir, xi 0.001% tal-popolazzjoni. Fuq medda ta' 200 sena. Mhux hekk, iktar ma jtul il-ħin, iktar inqas effettiv il-metodu biex tnaqqas dan il-ġin. Esattament. Minti qabel taf kif kienu jiġu identifikati sħaħar, per eżempju. Bla sens. Kienet bla sens. Per eżempju, jekk mara kienet toħroġ bil-lej, sa' l-mod kienet midwife. Sawa, u dejt toħroġ bil-lej għax ħatwellet tarbija. Di kienet titqis, jekk xi ħadd jirrapportax, dik kienet fuq rapport, jekk xi ħadd jirrapporta, kienet titqis u tgħaddi minn ġuri u jaraw jekk hijiex saħħara. Issa ġeneralment jekk kienet tkun xebba, ma tkienx miż-żewġa jkollha ċertu età.
Per eżempju, dik tal-qattusa u mhux qattusa dik hija naħseb illi hija fejbil. Fejbil ta' vera. Imma da kien hemm setta ta' regoli illi kienu jgħidu illi din titqies bħala saħħara. Xie fil-verità ħafna minn nisa illi ġew maqtula sewwa għax kienu jakkużawhom illi kienu sħaħar. Kienet bla sens. Bla sens. Per eżempju, waħda mit-testijiet illi kienu jagħmlu biex jaraw kintix saħħara, provi fimadi, jozzuk taħt l-ilma għal ċertu ħin. Jekk titlaħaj, mel-inti saħħara, u mbagħad jaħarquk. Imma jekk tmut, mel-int minn tissaħħara, xorta qarruk. Xorta. Xi ħaġa li storikament hija vera, ma rajt ħafna. Ma nafx jekk hijiex vera, ma għax tanti fucking alla bla sens li. Hemm ħafna Bla sens, hu. Hemm ħafna bla sens, jiġifieri. Insomma, fejn din. Wara li ddiskutejt ma' Mirko hekk erġajt għamilt revise tal-ħaġa u skoprejt li kien hemm dispersion. Jiġifieri dispersion ta' xiex, gwerer, ġlied, jinnaf, pandemiji u affarijiet oħra. Mbagħad qed mela ħammur lura tiena, ħammur lura minn fejn oriġina id-dem low għaxiex għax jien mbagħad minn l-esperjenzi kollha ġifieri u l-esperjenzi kollha dejjem insaqsihom x'kont saqsejtek l-ewwel darba li ntqajna. X'blatt tajpin. Kont saqsejtni fuq id-dem. U meta għamilt il-grafs u kollox u kalkulajt bil-persentaġġi u hekk, skoprejt li id-dem low huwa prominenti f'dil ħaġa, ġifieri jew 40% bej wieħed ieħor bej 35 to 40% tal-popolazzjoni dinjija. Dinija, imma jien kelli 12% li huma O negativ u kelli percentaċċjoli minnhom li huma left-handed. U mbagħad għandi percentaċċjoli ieħor li huwa O positive, ġifieri li flimkien kif naqbad ngħidlek. Mbagħad qed mela daw esperjenzaw xi ħaġa. Mbagħad qed ħanara lejs x'għandi informazzjoni fuqhom jekk kellhomx xi ħadd fil-familja l għax jiena dejjem insaqsi jekk ma jkunux tip ta' dem O. Dik diġà ma tagħmilx sens imma. Kif ma tagħmilx sens kif? L-ewwel nett inti li għatli li inti ħadd sempil jekk mhux ser żball ta' 122. 211. Sorry, 211. 211. Issa meta Malta. Issa, meta inti qed titkellem fuq 211 people minn popolazzjoni ta' 700,000, 750,000 bħalissa. Għax issa l-popolazzjoni kibret m'għandix 500,000. Ovvjament. Sewwa, aħna din nitkellmu fuq 0.0.1%. Astriq. Issa. Għax illum familja jkollha dak l-ammont. Dak il-number huwa skewed għax huwa in-number javviċinawk li għax kellhom esperjenza. Diġà bajst, fimt. Ma, żomna. Issa, għarek, ma nistax nagħmel studju fuq il-popolazzjoni kollha, apparti minn hekk qisu minn 1000 ruħ. Kull ma kelli dawk il-211 ruħ. Studju sajan, għax inti 211 people. Qed nipprova naħdem bli għandi men. Dik ma tistax sajan ħanajdlek, ma tistax. Ħna ma nifhmux fid-dem. Jien ma nifhimx fid-dem, A, B, alla dak ma nifhimx fihom. Jien qas id-dem tiegħi eżatt ma nafx kux A positive jew ma nafx. Imma l rrid ngħidlek jien hija ħan nitkellmu fuq statistika. Jekk inti qed titkellem fuq 211 people. Eżattament. Minn popolazzjoni ta' 750,000 ruħ. Sewwa li hija percentaġġ ta' 0.016%. Right? Xi kalkulajta. Imma dawn in-nies qed javviċinawk dawk in-nies kollha li hawn positive, O negative, O Malta. Illi ma vviċinawkx. Li għax ma kellhomx esperjenza. Sewwa. U kemm min kien hemm. Meta tiffekterjom fil-somma inti, il-persentaġġ ħerġa' jonqos iktar. Ovvjament. Per eżempju, ma kemm kien hemm iktar min ma kienx jaf x'inhu l-blood type tiegħu. Kemm min. Ma inti qed tagħmel supposition hekk. X'jiġifieri? Inti qed timmaġina, qed taħseb. Ta' nitkellmu minn xi 1000 ruħ kull ma kien hemm xi 211 ruħ li kienu jafu xi blood type u ma taġġek. Iktar u iktar mela. Iktar li fakkjat li moħħi men li tiffakja di xi ħaġa li tiffakja li moħħi meta xi ħadd tinsaqsik x'inhu l-blood type tiegħu. U jgħidli m'għandix idea. L-argument tiegħi. Kieku inti għat li lili. Illi flok in-nies li għandhom O positive, O negative, whatever, minn flokat li esperjenza u l-paranormal, ġej tajli, ħan nitfaħħal saqja. Għara li għittar abductions li jisidu ta' alieni fid-dinja, u ma ta' nies O positive. Jena najt
ma nafx minn fejn ġaba din il-figura. Ma jien għamlu mod jeżisti studju. Bħalma darba David Polaitas tal-Missing 411 kien qal illi mill-istatistika li għamel sab illi l-maġġoranza, mhux kollha ovvjament, il-maġġoranza tan-nies huma Ġermaniżi. Ġermaniżi. Sawa, naqblu? Għal hemmhekk nasalna jlek orrejt mela daw għajdilhom li trid l-aljeni huma interessati fin-nies Ġermaniżi. Kieku ġejtaj li l-low positive u negative jiġu l-iktar abducted, konna jlek orrejt mela daw jista' jkun interessati fid-dim. Low so ma U kollna raħħa farfeċ tafna, imma nasal isni nomoda u niblaħħa u ngħid orrajt jista' jkun, imma li tiġi tajli li esperjenzaw il-paranormal huma low positive and negative. Lost iktar li esperienza affarijiet imma wkoll. Imma lost liktar dem komuni wkoll. Ejwa, le appunto. Inti għandek 40% tan-nies li huma O. U għandek 40% tal-esperjenzi li huma O. Mhux qed jurik li huma. Issa jiena xtaqt inkompli niddiskuti fuq għal ħaġa. Għandek il-ħin kollu tad-dinja tibżax. Jiena meta batne qed segwit bil-konjomijiet, bil-reliġjonijiet, jiġifier provajt nuħodha minn kull angolu, ġifieri minn kull jomijiet Maltin, minn fejn ġejjin, ġifieri bħal kunjomi, ġifieri li huwa Filistin, Assar, ġifieri jfisser barbir. Ir-reliġjonijiet, ġifieri minn fejn oriġinaw affarijiet oħra, imbagħad rajt bdejt nara minn fejn oriġina id-dem, low u fejn firex, ġifieri għamilt studju tal-ostja. U mbagħad kif rajt il-mappa tal-low minn fejn beda u nfirex, l-ostja il-mappa d-difej rafa. U tħalt fil-mappa tal-Pentagon men, u taqbad il-mappa tal-Pentagon ta' fejn l-iktar hotspot ta' UFOs u fejn insibu l-iktar dem O fid-dinja taqbadhom fuq xulxin, letteralment eżatt. Issa jiena dil-mappa rajta għax tellajnija. Hemm 50% tal-affarijiet jaqblu, imma hemm areas oħra ma jaqblux. Jek hemm mappa oħra tal-Ows li qiegħda. Imma inti dik il-mappa. Dik batlek għandek raġun. Hemm mappa oħra ġifieri li tindika simili, eżempju fis-South America. Ma allura dik il-mappa x'kellha ħażin u l-oħra x'ix tajba. Bejwet u ieħor u l-oħra dejsa tipo għax l-iktar li ssibu fil-faxxa tan-nofs. Sajjan jiena naħseb li inti bdejt tagħmel din ir-riċerka. Rajt, riċerka kif nagħmlu aħna. Mux jien għandi. Aħna maħniex la riċerkaturi, maħniex xjenzati, maħna xejn. Ejju, kieku per eżempju taqbad il-popolazzjoni. Aħna nis intellettuali nissejħu. Issa mbagħad kompliment issa ngħidlek wara. Imma inti tiġa tlaqt bil-presuppost illi inti trid ir-riżultat li tixtieq. Le. Is-sempli ħadd kien biased. Le, żomm nara. Għandu raġun, inti qed tirriċerka il-frekwenza tal-paranormal. Zomla. Jien mhux qed ngħid isma' di konklużiv, din hija konklużjoni tiegħi. Jien qed ngħid isma' għandi bżonn nerġa' nagħmel it-test għax inti biex kollok għandek l-ewwel sampling. Imbagħad ħad terġa' tagħmel it-tieni test. Jekk it-tieni test ħerġa' r-riżulta l-istess, mela isma' low peress li iktar jaraw kollox. Hemm ċans li. Ma m'inti x'qed tieħu consideration li low huwa l-iktar dem komuni. Allura bil-fors ħajkollok l-iktar nies. By probability bil-fors. Kieku għat li isma' dem A huwa 12% tal-popolazzjoni, huma 40% tan-nies l-esperjenza paranormali. Hemm xi ħaġa oħra Mirko. Inti għandek li pereżempju. Kemm hawn nies fid-dinja minn 7 biljuni? 8 biljuni minn għalija. 8 biljuni. Għana nagħmluha 7 biljuni, għana nagħmluha 7 biljuni. Asnaf kif tagħmlu, 7 biljuni. 1, 2, 3. 9 zeros. 9 zeros, u 1, 2, 3 jek joħodili. Le, ma joħodilix. Ħanamluha eżar. Ħanamluha 7 miljoni. Sewa mbagħad nagħmluha times 10, tiġi u xek. Times 1000. Times 1000 tittamela mela. Mela, u ħanieħdu times 40%. Equals mela inti qed tgħid illi hawn 2.8 million sewa minn daw is-7 miljoni, ġek tagħmla times 1, 2, 3. 2.8 billion. 2.8 billion ruħ illi huma Ows fid-dinja. Il-persentaġġ ta' kemm esperjenza u l-paranormal tinsix li hemm ħafna li ma jitkellmux. X'inhu? 8%.
Asħan kompli nikkalkulalek. Mill-istudju li għamilt jena. Mela, asħan kompli nikkalkulalek, għax m'għandix għalfej. Ġifieri Inti jettajt 8%. Mhux hekk. Mill-istudju li 8% tal-popolazzjoni dinjija ta' esperjenza l-paranormali. U 40% mill-kalkoli li għamilt zomna, skużawni, għax qed nipprova naħdem ħafna sewwa f'moħħi. Ara, mill-kalkoli li kont għamilt jien qabel, ikkalkolajt li mill-xismu li għandijena, mill-istudju li għandijien, 8% m'għandhomx qow fid-dem tagħhom sewwa. Dik toħodha consideration. Mela, inti ħdimt dis-somma u meta saqsik, kieku tikkompara mal-komplement tal-popolazzjoni, kemm il-popolazzjoni ta' Malta esperjenza paranormali? Dika hija skont l-istudju tiegħek, allura rżunajdu li 40% ta' Malta esperjenza u l-paranormal. Jekk naqbdu jien naf kieku ssir questionnaire u nitfgħu hemmhekk. Fimta? Nħallu l-informazzjoni tagħhom bil-blood types u affarijiet oħrek. Kieku hemmhekk jibda jkolli jien naf ta' survey biex ikun nista' nieħu naqa' sampling. Jiena m'iniex qow. Iva, qarret. Jien esperjenzajt. Mela, ħanibdew. Mela, li huma l-iktar żewġ tipi ta' dem li huma antiki jew li huma primittivi. Lows fejn fin. Lows. Saw. Issa, mela, inti x'għandek? Mela jekk inti għandek low 8 hemm dem, mhux hekk. Differenti 8. Jew disan sejt. Le 8 hemm. 8 hemm. Għandek A, B. A plus, B plus, A minus, B minus, O positive, O negative, A, B. Għatnajt sew, A, B. Tiddurx fuq, jax m'għandix fucking idea. Nsejt, ma 8, naf li hemm 8, għax il-leġenda tajlek il-Mosea. Mosea, Noe. Fuq l-arkatella, 8 minn nies u jgħidu li kienu kollha black type differenti. Għalhekk il-leġenda ġejja minn hemmhekk, biex nemmen f'Noe jew nemmen minn ma bekk niftakara. Il-bi l-iktar naħseb l-iktar wieħed li huwa reċenti bħala dem. M'għandix idea, min ma nafx fid-dem. Ma nari għal-bi l-iktar wieħed reċenti u reċenti. Naf li d-dem maħmar, ma nafx xejn iktar. Le, ma peress li huwa dem primittiv. Jiena l-ipotesi tiegħi li il-fenomenu jfittex daw in-nies li jkunu lejn dak id-dem, fimt? Allura ikollhom naqra iktar ċans li esperjenzaw. Ma kif wasalt għaliha? Dik li nixtieq inkun naf, kif wasalt għaliha? Gut feeling tiegħek? Ne, mhux gut feeling tiegħek, milli qed nara l-lows jesperjenzaw shadow people. Ma shadow person ma rajtx. Ikollhom out of body experience, imma daw ikollhom kollox. Per eżempju, ammont kbir tagħhom minnhom mill-low negative eżempju kważi kollha raw UFO. Illum skoprejt illi tnej minn nies li naf close tiegħi, ma nistax insemmi minn huma, inżartaw tnej li huma Daw tnej li huma kif taqbad tkellimhom fuq il-paranormali jaqbdu jitħu f'wiċċek. Ġifieri daw mhux tal-ma esperjenza, mhux tal-qasbis jemnu fihom. U daw nies wieħed ikbar minni u l-oħra tampari. Ġifieri, issa jien bl-esperjenzi tiegħi, erba' kemm għandi, 4 esperjenzi forsi ngħidilhom 5. Ismani, kulħadd huwa suġġett tal-paranormali, ġifieri mhux qed ngħid li isma' inti ma tistax tesperjenza tax m'għandekx demmaw jew hekk. Il-ħaġa li favorixxi jew jkun hemm iktar ċans, eżempju lows, ħafna minnhom kważi kollha għandhom iktar minn esperjenza waħda, fim? Dik hija komuni. Pereżempju mentri f'lejs kważi kollha ssib esperjenza waħda. Imma sajjan qed ħarġaw naqgħu, qed ħanillupjaw li s-sample huwa wisq żgħir, huwa sample biased. Jiena mhux qed ngħid li huwa definit. Jiena mhux tal-li mhu tistax tgħid li hu definit, tal-li għadek fl-infanzja. Għadu fl-infanzja. Tispekula. Għadu fl-infanzja. Speċjalment meta mqabbel li l-istess ammont ta' nies li esperjenzaw huwa kombinazzjoni l-iktar dem komuni li jesisti fid-dinja. Hemmhekk hemm problema, dak huwa panċar tad-duluri fil-spekulazzjoni jew fil-istudju. Meta tagħmel studju sa again maħniex xjenzati, imma jien ovvjament qed nitkellem milli nisma' xjenzati oħra. Filippo Biondi u Corrado Malanga taf li għadhom kemm skoprew taħt il-piramidi u hekk. Daw taf kemm ilhom bil-riċerka rieqda
għax ma rridux joħorġu hemm barra. Meta kellhom il-konferma fuq satelliti oħrajn li sabu taħt il-piramidi l-istruttura skoils u kolonni u blokok u ma nafx qal empty space ħafna minn da shit. Għamlu sena. U kellhom Sentej. Sena smajtu jgħid jien. Sentej. Minna li hija sena. Da sentej, u qabad jitkellem issa wara sentej meta daw kellhom. Black on white ġi daw kellhom. Naħseb wieħed mill-ikbar sigreti tad-dinja, mhux kulħadd jinteressaħ il-piramidi s-sigreti. Ġi daw raqdu fuq, għattajdu sentej, minna li hija sena smajtu jgħid fuq ta' Joe Rogan. Immaġina inti da, wara sentej da tkellem, Għasab wara inti, meta għattaħu sempil ta' 221. Ismani, di ġastija ipotezi li ismani sibdawn il-patterns li. Ma fija xej li kollok ipotezi, imma trid meta tippreżenta l-ipotezi, trid tippreżenta magħha. To back it up. Għampartu to back it up. Isna f'għana werdja. In-nies titfehmu misma' dan tantu sample zaħir, din hija purament spekulazzjoni. Purament tippreżentaħha barra bħala. Di hija. Jew hemm fis-sens da. Nixtieq li kieku jinnaf nitfgħu questionnaire hemm barra lin nies li jkunu jistgħu. Tista' tagħmilha ma nassigurak mhux ħajkollok iktar minn 20 ruħ. Meta jirrespons? Qasib ma jkollokx. Ngħidu meta fil-followers tagħna ħajkun hemm metej minn ħajrispondu. Mhux hekk. Fimt? Ma jien ngħidlek bil-garanzija, anzi nagħmellek challenges sal nerġa' jkollna l-istess riżultati. Nagħmlu għad il-questionnaire, nippubblikawha fuq il-page. U naraw mill-followers tagħna biss. X'ħaj joħroġ mir-riżultat? Bil-garanzija kunu l-istess. Jekk ovvjament ħajrispondu il-verità li mhux tkun ejju jgħidlek inti mhux ħajkollok. Dak ieħor u inti tikkalkula l-margin of error meta tagħmel. Mhux hekk. Jiġifieri taħseb inti taħseb ngħidu li nerġgħu nagħmlu nitfgħu questionnaire hemmhekk, ħa nippruvaw ħadda l-esperiment. Taħseb li jerġa' jkollna l-istess riżultat tal-għob. Fl-imma sens. Peress li huwa l-iktar dem li. Għax jiddependi il-mistoqsijiet li ħadd titfa' fil-questionnaire. Fis-sens hemm ħafna variables. Imma nistgħu nagħmlu għandek il-followers ta' Sajan Kassar podcast. Nistgħu nitfgħu interessati fil-paranormal u ħafna minnhom just sample huwa biased. Imma nistgħu pereżempju nipprovawha fimt. Iwa ma m'għandekx data xjentifika jekk in-nies li interessati jimlew is-survey huma għamlunna follow għax iħobbu s-suġġett tal-paranormal. Jina fejn saqsukom guys, jek namlu. Ħallunna. Għasem mal fejn saqsijom nistaw naqbdu namlu għamil jirrespondi għamil ma jirriċ joqgħod. Nistaw namlu. Fimt, memxej. Issa naqbat il-questions li nsaqsi l-nies kollha. Ifimni, apparti li naħseb jena hija data protection li inti tajt id-dem tiegħek x'inhu, ma nafx, ma xi biometric data nimmaġinaw. Jekk inti tażel li taqsam l-informazzjoni meta tisser liġi. Jekk aħna nippubblikaw dik l-informazzjoni kit għandu dem tiegħu positive, dik hija legali. Dik illegali. Ma l-importanti li tkun danu ġenwina l-ħaġa mhux jgħodu jitnejku fimti. Ma ħassib minn ħajja ma jkollok pereżentaġġ minnhom marġinu. Issa jekk ikollok eżempju attenduna li minn da survey li 60% tan-nies li kellhom esperjenza paranormali ma nisa. Dik il-percentaġġ kbir li għandi huma nisa men. Ma tit isu koll li il-followers tagħna l-nisa il-followers tagħna mhumiex 50% irġiel u 50% nisa. Mhux hekk. Kif ħadd effekterjalihom dawk? Inti meta tieħu sempil l-ewwel nett inti qed nitkellmu miżerjament minimum tieħu 10%. Tal-popolazzjoni. Min żball fuq moħħi. Skont il-xismu il-margin of error u hemm metrika oħra jużawha ħafna bħalissa ma sax niftakar x'inhi il-confidence level li minni ma nafx kif il-lost jikkalkolawhom imma biex studju jkun xjentifiku irid ikollok dawk it-tnejn. Ejja mhux hekk, ovvjament. Imma jgħan ngħidu naf ikolli t-tieni sample, x'taħseb li kien ir-riżultat jerġa' jkunu? Jien ngħidlek li jkun mixed tipo. Ma fis-sens. Ma jkunx hemm xejn. Peress li l-iktar popolari eżempju, taħseb li jekk nerġgħu nagħmlu run tat-test. Ma inti qed tassumi. Sewwa li ħajkollok sample kbir.
dik bil-fors tridek ikollok 10 minn nies. Dak mhux sempelu. Żgħir ħafna. Hemm ħafna variables u jien il-lostja naf, ma nafx. Imma again, peress li il-nies Għax di oħra, għax inti jett li għax l-iktar li għaw b'dem, Imma tibta ħansaqsik dem. ħaġa. Issa jekk ninsibu li l-iktar dem eżempju huwa ej. Imma x'fih Issa. id-dem u speċjali. għax qed jgħid li l-eqdem wieħed, ejja nagħmlu mod li nsibu Għandu x'jaqsam ma' xi jara 40% 40% tan-nies li huma dem li mhuwiex komuni. Xorta is-sample size sample huwa moħħxi għax n-nies jagħmlu follow ġeneralment fuq il-page għax jaġobhom il-paranormal. Mhux hekk. U tinduna mill-kommenti tan-nies aħna għandna komunità ta' nies li jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ġur ħafna minn nies għaddew minn xi esperjenzi ta' paranormal. Jiena Issa ngħidlek, ċans. issa ħankun. Issa ċans, issa sieħ. Le. Issa ċans, issa sieħ. Jidem ngħidlek li kulħadd xi darba oħra ħaddi minn xi ħaġa, issa ċans. Sajan, noqgħod kwiet. Għax jiena fit-3 snin li lina fil-Mirko, il-bieraħ wara l-podcast tal-bieraħ, ġabni nitkellem waħdi mort ngħid il-mara d-dar, għattlaqas irrid nemmen x'bdejt nisma' minn ħalq Mirko. U mhu ħanajt xejn, l-ebda spoiler għax dan il-podcast irid isir bejn u bejn Mirko. Le, ejja. Ma ħanajt xejn. Mux ejja tawek biex fuq. No. Kif naraw il-paranormal, No. mela jgħan saqsu li l-ek mela. Lele mux ħana, darboħra isir podcast, bl-esperienzi personali li għadda minnom Mirko, li to be fair, għalek nammiraħ il-Mirko għax jitkellem kif nifima jien, għal-kem ra affarijiet strambi fħajtu semmeli xi 5-6 stejjer tal-bira, ġiviri għalla għaddini. Xorta jibqa jgħid bħalma ngħid jien, jista' jkun l-immaġinajtom. Ġiviri, to be fair, biex inti dak kollu, bekk nammiraħ ħafna l-Mirko. Ta' padrepija. Issa. X'għandu speċjali? Id-demmo biex jesperjenza il-paranormal. Jien naħseb għax huwa l-dem, allura kif naqbadni, kulħadd suġġett tal-paranormali, ġifieri tifhmu nix ħażin. Imma naħseb it-teorija tiegħi hija, it-teorija, l-ipotezi tiegħi hija li l-low għandu iktar ċans li jaraħ iktar minn darba u jesperjenza iktar. Ma għaliex? Maliex. Kieku għat li jisma' l-ewwel bdejta tajjeb inti missing gene, ġifieri som identifikaw Eżatt. gene. Eżatt. Għax ejja nagħmlu mod hemm xi gene li iġalek tara eżempju frekwenzi iktar għoljin milli naraw is-soltu. Hekk forsi nifhimha. nasal fakin nifhimha. Hekk nifhimha. Tifhem? Dika Bħalma qal Gary Nolan. Emmeda ma semmejtix għax tkun iktar farfetch, jekk nsemmija ngħid Iktar Iżjed farfetch. anzi. Xiex? Taddem ħafna iktar farfetch. Żgur li Illum nafu, illum għaw Le. xi ftit nies li aħna għandna qishom cones fajnejna. Aha. U għandna tlieta minnhom. U dawk it-tliet cones huma li iġaluna naraw l-spektrum kollu tal-kuluri. Issa għaw xi nies toddhom fuq id waħda li għandhom ir-raba wieħed. X'ru ma jaraw iktar kuluri minn. Ikbar ta' kolori. Issa kieku tgħid li isma' Ta' dawl, mhux ta' kolori. hemm xi ħaġa li tibdel il-mod ta' kif topera line jew kif jinterpreta l-messaġġ il-ma. Hemmhekk naħseb imma d-dem għalla xi tridu jagħmel. Jiena qed nassoċjah mad-dem low peress li huwa primitiv u qed tkun farfetched men mbagħad. Imma eżempju. identifikajt xi ħaġa flow jara ta' demmow Eżatt. għandu xi ħaġa li dem liħor m'għandux. Għandu jinna Percezz- la proteina li demmi ħor mandux. Perċezzjoni iktar għal paranormal. Li qed ngħidu id-dem meta Low. titfgħu taħt mikroskop low. X'għandu speċjali Għandu xi iktar ħaġa minn. differenti. Perċezzjoni iktar. La perċezzjoni ħatarħa taħt mikroskop imma. Li hemm xi ħaġa jien naf peress li huwa dem primittiv, allura dimen. Inti smajta di ta' Gary Nolan li qal Daħat tkun illi mhux hawn nies. farfetched. X'inhi x'ħajkun farfetched? Jekk ħanejda tkun farfetched. Iktar minn tad-dem. Għax inti għandek daw li daw l-15 li ħriġna, dawk li tkellimt fuq il-paranormal kif nara jiena. Attakkawni għalu li x'inti ma temmix basta jeb il-podcast. Isma, inti l-ikbar waħda farfetx li smajtek tajt u Ta' darsa. għax kont inti jelek bieċa ġunof sħalqek. Tad-darsa Darsa, li taqbat il-radio bija għax bellaħtni dik. Emme, da. Emmeda fej. L-istorja. Għax ħani dajjien issa. Fuq l-internet issibuha. Hija fuq l-internet issib min fucking Naf. kollox. Juko aktar stramp minn YouTube u koll biex tkunu tafu. Ġifiri.
Le, jekk għanejda tkun farfex, tiġifieri ħifna qbad ngħidlek, għax jekk inti għandek dad-dem li huwa jekk dal-fenomenu huwa kif naqbad ngħid interfaced magħna, dajlu interfaced minn dejjem, fim? Allora low u għandu perċezzjoni iktar minn demmiet l-oħra li jista' Jiena sajjan, kieku għatli bħalma għal Gary Nolan li huwa respectful, very respected scientist. Sawa, Gary Nolan. L-lum, ma jafx minnu Gary Nolan jigoogle jaħ, dan huwa wieħed mill-gbarat li jirriċerka fuq dawn l-affarijiet, virologu u kollox. Daqal illi minn studju li għamel sab illi hemm dik li jgħidula amigdala fil-moħħ. L-induna illi daw in-nies illi esperjenzaw UFO abductions, jaraw UFO, jaraw alien, jaraw whatever, naħseb nimmaġina janki esperjenzaw il-paranormal. Għandhom din l-amigdala li hija ma nafx x'inhu isu demp ġol moħħ. Illi huwa aktar pronounced għallek it's more għandu iktar volum iktar. Ara kieku għatlijek ngħidlek iwa. Imma ma nistgħux neħdu s-samples. Dak ma nafux dem kien, eżempju, li daw in-nies li għandhom dil-biċċa tax-xogħol ma jsemmix dem huma għax improvajt nidħol fl-istudju tiegħu. Imma għalfejn id-dem. Id-dem. Jista' jkun li mid-dem u inti tittara minn kull aspett. Forsi l-kulur tax-xar. Jgħat nipprova. Forsi il-sajz ta' zopp. Per eżempju, inti għax hemm ħafna variable sajan. Ejja, mhux għalhekk qed nipprova nara kollox. Imma għaliex inti tibda alright, identifikajt low. Imma għaliex low. Il-pattern li sibt men, li low summa l-iktar li esperjenzaw men, iktar mill-oħrajn. Ma nafx minn fejn ġibtu dal-istudju. Imma jekk għasar tinkompli. Ejwa, għax inti tant inti konvint fuqha. Le, mhux kien konvint fuqha. Jien nixtieq. Ara, biex jien nixtieq. L-aħħar darba li tafxat li jien nixtieq li jkun hemm iktar studju fuq dit-teorija tiegħi. Jekk ikun hemm xi ħadd l-ewwel ikun hemm bażi soda biex bniedem jaqbad jinvesti u jistudja fuq xi ħaġa. Daqsni mort jien u għattilhom isma' r-redheads kollha jesperjenzaw il-paranormal, rajt ara xkejtellu l-qal ir-redheads kollha ħanaqbad nagħmel studju u nonfoq xi ġiex miljuni. Ta' mhix sens, inti studju mhux hekk tibdieħ. Jiena rajt l-aħħar darba li jrid ikollok sampling ta' 13% biex ikollok rough estimate, mhux għalhekk 13% mhuwiex 0.0.16. Ejwa, għalhekk qed ngħidlek jiġifieri kieku tieħu sampling ta' 13%. L-aħħar darba li inti għatli u hemmhekk illi fqajt lil paper għax għatlet lex dan dir-riċerka li għamil ta' tlaħaditna ħafna ħin. Għasgħol ħadit ħafna ħin. Ma m'għandux jaqsam, imma da' isek qed li bat tila jien. Għamilt sentejn pitter. Ma jien ma tlekx ismani di. Għax nipretendi li għax għamilt sentejn pitter, allora dina ħatkun xi karavagġata. Jiena qatt ma tli jisma' jien naf kollox jew da, jiena dejjem nitgħallem, it-teoriji dejjem jinbidlu, imma kif naqbad ngħidlek. Fil-passat taf li kien hemm dik li kienu jgħidu li jekk inti tkun a seventh son of a seventh son twieled bħala clairvoyant. Ma qabel kien hemm dak il-belief, Ejja, ma qabel kien hemm dik il-belief. Ejja, ma kienx fuq studju. Kienet fuq belief. Inti l-istess ħaġa tagħmel ta'. Le, jiena id-data, jien kelli naqra d-data li kelli u provajt naħdem bli kelli, fim? Ma ara, t-nżom f'moħħok xi ħaġa oħra wkoll sajan. Billi żewġ affarijiet qed jiġru fl-istess ħin ma jfissirx li huma kollegati flimkien. Jiġifieri jien nista' nġiblek studju meta ngħidlek isma' meta naqsu l-pirati mid-dinja żdiet il-global warming. U ħassib il-fucking numbers veru, inqas ma jkunu pirati, iktar. U hija nafx qed tgħidli inti bħal meta jekk issib f'xi ktieb jew issib xi messaġġ. Żgur, ġifieri nafx. Le ngħidlek jekk billi possibiltajiet żewġ affarijiet jidru li huma related mhux neċessarjament huma. Le, rajt, jena t-niprofa nsib dik tal-missing gene, xem fil-missing gene. Xinu l-missing gene? Fim? Jista' jkun li mhux missing gene imma jgħid relatat ma' tip ta' dem. Mela għajn nitkellmu fuq di partikolarment. Mela inti qed tajt il-missing gene. Mela, la tajt il-missing gene. Għax fil-verità. Inti ċert jew nkella għandek probabilta għolja li taf li dal-ġin kien vera jeżisti u ntilef. Li mu dal-ostja ġin? Il-ġinom tal-umani u kollu mmepjat. Li mu dal-ġin li jgħamlek
ikollok li jinnaf clairvoyance jew fucking iċċaqlaq l-affarijiet moħħok limu. Mill-istudju per eżempju li għamel da Dr. Reid, sawa, sab dal-missing gene. Ma da Dr. Reid minn huwa tal-kurzità. Wieħed li jistudja l-psi phenomenon. Fim? Mela, pseudoscience. Pseudoscience. Ġabdejna. Emma, issa. U tajjet lu doktor. No, xo doktor vera. U doktor. Fiex gradwat imma. Ma nafx. Jo xtrab bħal pal-paster. Doktor vera. Jek xta ma xtraħx eżattament. Lex, jekk. Issa. Doktor fil-klib. Umbat jett jistudja l-parapsikoloġija u whatever. Dentist tal-mumi. Da Marjara l-mumi u dentist. Fimt, jien nistan doktor ukoll. Qabel kien hemm teorija oħra. Sirx li għax jiena doktor. Jekk insibuha fis-70s insejx kien jismu kien hemm tabib ieħor li kien kellu dit teorija wkoll li hemm xi ħaġa missing f'ċertu nies, imma mhijiex missing. L-ipotezi tiegħi li hemm iktar ċans li dawk in-nies jesperjenzaw iktar mill-oħrajn, mhux għax l-oħrajn inqas fim. Dik it-teorija tiegħi. Jiena minni ġibni darem għal ħajt li laqas biss nafx ħankomplena għax inti tant inti konvint bija del-biċċa xogħol dit-teorija tiegħek. Inti tgħid li jiena konvint, jiena qed ngħidlek isma' Le inti tajt li int konvint. Jiena mhux konvint, jiena għandi dal-patterns. Qed nipprova ninvestiga fuq dal-patterns. Issa jekk mhumiex tajbin. Jiena qabel ma ssib riżultat sodisfaċenti u konvinċenti. Għandi bżonn iktar tests, għandi bżonn iktar runs. Fimt? Għalhekk nitkellem jiena x'għandi bżonn lajnuna. Mela, għan nitkellem, għandi bżonn lajnuna biex ħadd jgħinni biex inkompli fuq il-biċċa tax-xogħol. Imma jiena ħadd ma jiġi jgħinni hu. Ħadd ma prova jagħmel imitti deħ u jgħid asmara. Ħanaraw x'hemm dil-ħaġa għal xiex hemm nies li esperjenzaw il-paranormal iktar mill-oħrajn. Ħadd ma mela dil-biċċa tax-xogħol, ħadd ma qed jidħol f'dettalji ta' isma' għal kunjomijiet minn fejn ġejjin, minn liema pajjiż ġejjin, għal fejn hemmhekk qed jesperjenzaw fil-Middle East iktar minn għal Madonna mill-Afrika t'isfel, għal fejn qed nesperjenzaw iktar minn Russja u hekk. Qatt neħu kollox in consideration fejn dil-mappa frixta jien u skoprejt isma' hotspots fejn hemm l-istess sow. Jien naħseb Sajan, illi kieku jkollok issaqsi il-popolazzjoni Maltija kollha u jitkellmu kollha ġenwinament u kollha l-onestà, kollha b'onestà, naħseb illi bil-garanzija ħanajlek 80% tal-popolazzjoni Maltija ħad tiġi tajlek illi esperjenzat xi forma ta' xi ħaġa stramba paranormali, jekk mhux huma l-familjari tagħhom. At one point kulħadd ħajjesperjenza xi ħaġa. Inti tinsiex. Hemm il-ħafna misidentifications. Ovvjament. Għal dana kemm il-darba smajna stejjer. Imma kemm issib nies li jgħidulok ismajna esperjenzajt biss. Bo. Imbagħad pereżempju jien esperjenzajt biss. Jien li esperjenza oġġett wieħed biss. Appuntu. Issa mbagħad tintaqma xatt jibda jgħidlek qed niddejja ngħidlek kemm l-esperjenza għandi. Fil? Mbagħad tiskopri tgħid x'demm għandek jgħidlek Fim? Again, no, 40% tal-popolazzjoni. Ovvjament li 40% tal-popolazzjoni, minti għandek dixxa ħaġa li isma' dawk li 8% biss kelli li ma kellhomx xi ħadd li jiġi minnhom li huwa Fim? Il-komplement l-iktar li kien hemm xi ħadd ġej minnhom li għandhom Jien pereżempju taf kemm nisimgħu. Imma Sajan. Jiġifieri inti qed tajt, ara, inti l-ewwel dik hemm li l-persentaġġ kbir tan-nies qas ikun jafu x'demm huma. Eżattament. Jiġifieri issa tajt li n-nies mhux tal-jafu x'demm huma, tal-li x'jafu x'demm kienu ir-relatives tagħhom. Ejja, kelli minnhom li kienu jafu r-relatives tagħhom x'kellhom. Kemm kienu minn dak it-211 kemm kellek nies li jafu? Dawk it-211 kienu up to date fuq il-lineage tagħhom tal-ows. All right? U kienu jafu x'demm huma. Il-211 kollha ċert li qalu lek il-verità x'inhu d-dem tagħhom bleżat. Tagħhom pereżempju kien hemm ġabu lek ċertifikat tad-dem. Kien hemm min pereżempju jgħidli għax in-nannu ma setax jieħu dem. Fimt? Rid bil-fors xi ħadd li kien negativ. Fimt? Bekk kienu jkunu jafu li d-dem tagħhom huwa negativ minn dawk. Fimt? Għax kieku pereżempju jekk inti taqbad dawk 8% li ma kellhom il-ħadd jiġi minnhom, kollha d-dem li ġej minnaħa tal-Asja, eżempju. Qed tifhem x'irid ngħidlek? Assolutament. Le. Għaxin. Eżempju, inti għandek dem li ġej minnaħa tal-Asja. Taf li ġej l-imdem ġej minnaħa tal-Asja. Il-E u l-B u l-AB. Tista' tfittxhom daw. Jekk nfittxhom ma jkunx ġej minnaħa tal-Asja. Minnaħa tal-x'ismu, minnaħa tal-Middle East il-E.
Imma minnaħat tal-Asja, ġifiri dawk in-naħat. Fim, dak l-8% li kelli. Li l-esperjenza għom għandhom il-ħadd li jiġi minnhom li huwa jew. Mela mbagħad qed tgħid li tagħmel studju l-Asja biex tara kemm in-nies esperjenzaw il-paranormal. Imma hekk diet again, daw esperjenza waħda. Fim? Dik tal-li kellhom esperjenzi huma lows. Imma Fieri iktar minn esperjenza. Għandek barmil li fih 7 out minn kuluri differenti ma 40% tal-kuluri huwa blu. Jekk ħandaħħal idejja għandi 40% ċans li ħantella l-blu. Imma l-blu huwa l-iktar li jisboħ, ħanejdu hekk. L-oħrajn ma jisbux. Tifhem x'innej. I rest my case. Tifhem x'innej, il-blu l-iktar wieħed li ħajisboħ. Di ħajkonna neqfu fuq hawnhekk fuq. Ejwa, neqfu. Għax isni letteralment jienu Mirko qegħdin nitkellmu ma' ħajt. Għax inti konvint minna mir-riżultat. Minix konvint minna, jiena qed ngħidlek isma' jien għandi da sampling żgħira ħasra. Sawa? Issa da sampling żgħir. Extraordinary claims require extraordinary proof. Issa jiena qed ngħidlek li għandi l-provi, jiena qed ngħidlek għandi da sampling żgħir. Imma allura inti għamilha għajda bħala spekulazzjoni di. Inti tista' tgħid għandek kull dritt tgħid. Ipotezi. Illi il-paranormal jesperjenzaw l-iktar. Hija hypothesis tiegħi, fem dija hypothesis. Ma kif poġġejta inti isek għandek tangible proof. This is not tangible proof. L-għonet inti biex tagħmel. L-għonet inti biex tagħmel. Replikaħ biex ikolli l-ewwel prova. Mhux jiġu huma random. Ma tistax tagħmlu random, men. Kif ma tistax tagħmlu random? Might as well. La isniet ngħidlek jien ħanara kemm hawn laburisti u nazzjonalisti f'Malta. Ħammur ġo każin tal-Labor. Eżatt, l-istess ħaġa. Jekk tagħmlu random. Alright, ejja nagħmlu random. Sawa? Jagħmlu questionnaire xorta. Jiġifieri ħa nagħmlu questionnaire random. Right, ma rajtx? Le mhijiex random għax il-maġġoranza tan-nies li ħajrispondu huma l-followers tagħna. Mhix bil-fors. Ejja, ma il-maġġoranza għatlek huma l-followers tagħna. Jista' jkun ir-riżultat li qatt ma raw xejn. Il-followers tagħna. Għax ġieli jibbatu li jiena qatt ma rajt xejn. Imma għandi ħabib tiegħi smojtu jgħidlek. Jom kalla kien hemm ħabib tiegħi. Għatlek l-ewwel għatlek jekk tistaqsi il-popolazzjoni Maltija kollha 99% għandek miżerjament 80% ħajajdulek illi esperjenzaw xi tip ta' paranormal. Imma mbagħad għax issa nbidlu s-suġġett minn flok detalow ħanitkellmu fuq il-paranormal in ġenerali x'naħsbu fuq aħna. Għax nixtieq ngħid xi ħaġa fuq il-podcast l-aħħar wieħed li għamilt ma' Daniela. Meta int in-nies jiġu jgħidulek storja, alright, li għalihom huma konvinti illi dik kien xi ħaġa fenomenu paranormali, aħna nafu, u fit-3 snin li hawnhekk nafu li ħafna minnhom huma they can be easily explained. Per eżempju, il-podcast li kellek ma' Daniela, alright, smajta tajt illi kella lik minn ġol ħajt tal-ilma. Naqblu. U bdiet tajt illi l-partner tagħha beda jisma' whispers tħaxwix, isu kliem, u kif joħroġ minn ġol kamra tas-sodda ma jisimgħux jerġa' jidħol jisimgħu. Jiena lejja, kieku kont bil-qeda flokok hawnhekk, kont ngħidilha ma jista' jkun dak huwa l-istess ilma għaddej minn ġol kanen. Li bdejtu tisimaw, li bdejtu tirrapportaw. Ma l-ilma jagħmel dak il-ħoss taħseb? Ma jagħmelx dak il-ħoss ġifieri. Taħxwix. Ġifieri. Inti meta għandek anything li qed jipproduċi xi ħaġa bħal noise. Mhux hekk statiku. Moħħok huwa vera suscettibbli li jipprova. Fil-fattu laqas beda jifhem x'bdew jgħidu whispers illi ma setax jifhem. U dak huwa ħafna mill-fuck-ups ta' EVP. Eżatt, diki. Drowned in noise u inti tista' tinterpreta kif trid. Ejja mhux hekk. L-aħħar darba għattilkom waqt il-podcast insejt ma' min. Għattilkom rajt video fuq YouTube. Vera oġobni u interessanti. Isemma lek ħoss, isu robotiku. Xi ħaġek, isu allartuditu. Inti ma tifhmux, għas jekk tisimgħu 20 darba da m'intix ħatifhmu. Jamluħ slow. U għed tisma sentenza, per eżempju ngħidlek isma'
What a Beautiful Day. Narġa nsemma lek il-ħoss li huwa What a Beautiful Day imma spidjat. U inti moħħok awtomatikament ma jiqafx jisma' What a Beautiful Day bil-leħen ta' robotiku. Nixtieq insibilkom anzi Mirko fuq dan il-podcast nibatilek u semmaħħa lin-nies. Għax vera interessanti u tajba. Ejwa, rajta, ta' vera tajba. Li qed jgħid Mirko hija. Illi inti moħħok meta jisma' xi ħaġa aħna wajerjati, anke meta naraw oġġett. Moħħna wajerjat biex jara familiar patterns. U dak li ġanna naraw dik li tissejjaħ il-paredolja. Li inti tħares lejn is-sema tara sħab u tara Winnie the Pooh. Tagħmel it-toast u tara l-wix ta' Kristo ġod toast maħruq. Sewa. Reċenti kien hemm dik tal-ostja li der ma nafx der fuq l-ostja, ma nafx hekk tiftakrux. U xatt għal der il-wix ta' Kristo, jiena tlotlu dak iktar ċekevara mill-wix ta' Kristo. Għax jiena ċekevara, rajt? Ila bis-seri ta' ngħidlek mhux biċċajt. Fimt? X'ġara jiena kelli tiġa imprinted ġo moħħi. Ritratta ċekevara tajli ġalfej, jien lejlu rajt ma rajt il-wix ta' Kristo. Prova jqabbel l-moħ. Prova jqabbel, prova jagħmel dak il-familiar faces. Sewa. Issa, mela ġiet persuna hawnhekk u bdiet tajlek dik l-istorja. Sejna mhux qed jista' jkun l-vera esperjenza l-paranormal ta' tifhimni x'ħażin, ma rridx jiġifieri Daniel qed tisma'ni minn hawnhekk miskina ma nafix. Tipo biss jiena biss fuq TikTok meta rajt il-video tagħha jien battela biex tiġi għall-podcast, ma kontx naf li kontu kuntattjajtuha. Intom ukoll ma nafx minn minnkom. Ħanamlu ċarax, kien hemm min ħatafni u hekk u da. Jiena mhux qed ngħid isma' Daniela mhux qed nammen għax ħasbu li mhux qed nammen għal Daniela waqt il-podcast. Ġest qed nipprova nsibu. Le, il-problema mhux dik kien mhux li inti m'intix qed temmen il-Daniela li tikkwestjonja affarijiet eżempju tajlek isma' shadow people. Xi ħaġa li esperjenzaw ħafna nies. U mbagħad inti tajt għax tad-darsa. Taf kif? N-nies bda jgħidu għax il-ostja qed jemmen tad-darsa u mhux qed jemmen. Qed nipprova nsibu. U dik tal-ispajna u ma nafx kienet tal-operazzjoni. Ta' paċita. Ta' paċita. Issa, jiena lija b'rispett kollu. Ta' paċita rajt fuq. U iwa rajta ta' paċita dak kollu fucking tricks. Fanni polew koll jaf jagħmlhom dak l-affarijiet. Konna ħanamlu podcast fuq daw ix-xamans jiena Mirko biex nispjegaw isma' aħna kellna il-French tal-arpaw. Biex kienu fejja, bil-herbs kienu fejja. Kienu fejja. U ma kienu xiejdu spine injury b'rispett. Le, ma kienu xiejdu li jaraw ħaw Malta u għawdex fl-istess ħin. U iwa mhux anke l-Padri Pio. Mhux anke l-Padri Pio, ġifieri. Fimni. Daw id-din stejjer id-din hemmhekk. Għedin emme, ma minn mxaddejt li għattent, sajan, kif għatlek l-ewel. Ma nis interpretaw kelli inti jemmint il-paċita jew xillu stajna. Daw l-istajr edin emme, kissa, le, jena. Imma l-Daniel għaltlek ix-shadow perzin. Jien meta ngħidilhom l-istajr edin emme, morru fitxu għamlu li tridu, mux ħanat ngħidilhom. Imma l-istorja. Le, ma sajan, naħseb għanna forma ta' responsabilta u koll li n-nis li għet jarawna. Ma nistawx għaxem storja fuq TikTok. Ngħidilhom, emmek għedha l-istorja, issa mur fitxa. Fis-sens, jek dijet tajt għalat spine li fija. Jek titfa l-opinjoni tijak hemm barra u kolħat. Mhix kwistjoni ta' opinjoni, le mhix kwistjoni ta' opinjoni. Ma meta inti għandek persuna qoddiemek li jetta issa mhux Daniela, anyone li jgħidlek esperjenza li hija personali u diġà għandu forma ta' skumdita li ġi jgħidha qoddim in-nies. Eżatt. True story. Inħossa daqsxejn żgħira li nqabdu eżempju dik tal-kobba suf, naf x'inhu kelb. Dak ħin kont semmut bid-daħ. Le, dik tal-kobba suf, bir-rispett kollu tal-kelb. Issa dik l-istorja jekk hawn xi ħadd jisma' video tal-kelb kobba suf. Naf rajtu, ma rajtux jien mhux fuq il-grupp ċat bagħna. Ejja, ma li tajt illi huwa kelb u inti ċert illi huwa kelb. Kemm għadek tara klieb illum. Ma kemm għadek tara klieb jiġru barra u kemm tara kelb iċ-ċansis illi personaġġa. Qatt ma rajt kelb personaġġa jiena. Jiena rajt. Imma dik tal-kobba suf hija storja antika. Li qed jismana minnhom il-rendi forsi jiċċekkja jekk ma jafx biha u jiċċekkja ma' l-familjari tiegħu. Dik hija storja komuni ħafna tal-kobba suf ġol rendi li jarawha. Ġbajt nismaħħa dik l-istorja jien. Si ħanorik ritratt issa. Għax jiena nħu screenshot meta niltaqa' ma' xi ħaġa u niftakar fiha.
Skoprejt xi ħaġa wkoll kif qed tkun qed tfittex di Sa Tony. nabatulek Mirko ħalli ovvjament toriħ in-nies. Tony meta beda jqleb il-ġebla. U dik Ija rajtom, rajt dawk iż-żewġ shadows ħirġi. Dawk- Jistgħu jkunu ġrieden. Dik Ġurdina mara bil-friħ magħha. Ma kif taf? Għax dejt nara video soħrajn bħala u jorik li Tagħmel sens. Bil-friħ maħħa. Bil-friħ Jena kull ma rajt. Żewġ shadows rajt. Alma danni. Bil-friħ magħha. ċappa sewda. dik taqbad il-friħ minn magħha u titlaq tiġri. Forsi tal-qed tiġri weħeda. Ġeneralment meta taraħħa kobba hekk taraħħa taqbad il-friħ u titlaq tiġri. Per eżempju, jien nifhimha x'kienet dik, nifhem li Jordan kien. Fim Le, ma tajli kien għala. stramp- Għax forsi il-frame rate tal-video kamera li beda juża kien low. Kien xi 15 frames per second, per eżempju. Fil-fatt kien very low frame rate. Għattara. U biex taxxa kellu shutter speed variable jifak. Allura, mela hija vera spjegata. Kienet vera- Ħanu rik dar kien ritratt. interessanti Sanibatu xorta. l-Mirko wkoll. Ħalli ovvjament joriħ in-nies għax jiena daħan oriħ lilek Dak rajtu tal-Knisja. Tal-Knisja, ta' Kent. Rajt. Dak ta' rajtu, Kent. dak minn batul, dak batuli xi ħadd kien. Le dawa ritratt antik ta' Ma kien batuli xi ħadd. ma nafx. Dawa ritratt antik, Aha. da ritratt ġera fuq li ġera u ġi publikat fuq xeba kodba, fuq xeba magazines. Dan huma żewġ spirti qegħdin jisimgħu l-qoddiesa. Sawa ġo kappella Knisja Vojta. Dik kappella dik Knisja mort fiha jien ġifieri. Dawa ritratt vera famuż. Sawa bħal dik il-mara l-niżla tara ma nafx hekk rajtuh. Ejju. Ritratt famużissimu da. Ejju. F'X-Files kienu jużawh fil-ġismu nafx hekk tiftakrux. Dak mhumiex fatati. Long exposure. Dak hija long exposure ta' persuna għadet hemmhekk ftit sekondi, l-exposure damet minuta ġiex minuti, għamlet imprint translucent u talaq lem. ħanajt ċaħġa Għallum fuq nafuhom dikit. daw l-affarijiet. Għax, din interessanti, apparentament, nistax nikkonferma ux vera, pero apparentament l-idea li l-ghost ikun translucent hija xi ħaġa riċenti ħafna, ġifieri Eżatt. tal-aħħar 200 sena. Eżatt. Ġifieri tara rakkonti antiki, ħadd qatt ma kien jgħid li ra ghost li huwa translucent. Translucent, eżatt. Jien l-esperjenza li għandi jien, tlieta. Sawa jina rajt il-shadow Solid, person, rajt, insa shadow person. Minti solid rajtom kollha. Jien solid, da skemet nara lilek solid, dik il-mara ta' nofsta triq solid rajta, u dik it-tifla tiġri ġewwa tal-għajn, solid rajta. Issa, waħda d-dejt minna bil-karozza li ma jistax ikun tamla fuq bniedem, għax kieku waħħaltu flok il-beċ ta' karozza, waħda. Rajt? It-tifla ma jistax ikun tiġri f'nofsta triq wara tnejn minn nies u tisparixxi u di xi xamlet belawa. Inti kif tispjega dak ir-ritratt tal-astronaut wara t-tifla? U l-ewwel net ħanajlek, dak huwa ritratt, dak mu astronauta xejn. U naf, Dak Mirko ħajfimni. tal-għaliju, naħseb. Le, dak hija omma stess, dak missiera kienet jieħdu dak ir-ritratt, ġiet tidher brasa u bxara, abja tal-ġiet isa libsa helmet. Tajli għala, il-kamera bdiet texposja għat-tifla. Ix-xemx kienet diretta fuq ċar, allura x'għamlet il-kamera? Overexposjat, ġifieri faqatu, il-kelma teknika li nużaw aħna fil-fotografija. Oġi isu helmet. Inti jattajt tal-astronauta wara t-tifla li ġi jideraw. Mbagħad ftit minn wara Huwa spjegat ħadu ritratt fuq x'imkien ieħor der l-istess ħaġa. dak taf kemm hu spjegat dak ir-ritratt. Le jiena qed li xi ħaġa spjegabbli fem għax inti jekk tara il-kamra ħataqbad li tara. Jien xi ħaġa mispjegabbli sajan, xi ħaġa mispjegabbli meta qed nara xi ħaġa tangibbli, qed nara xi ħaġa, qed nara wiċċ. U naf li kont waħdi f'din il-kamra. U naf li konna jina u inti biss u derb bniedem bejnietna u qed nara l-lum nieħru, qed nara l-għajni, qed nara l-ħal, qed nara l-geddum, nara l-lum nieħru, qed nara l-xar, qed nara l-moħħu. Qed naralu r-riċetta kollha ta' wiċċ ta' bniedem. Iċ-ċansis huma li mhijiex paradolja, għax dan hekk inti ħatara żewġ dozz u inti qed tgħidulhom huma għajnejn u qed tara slitt u qed tgħidlu li huwa ħal, jiena lejja b'rispett kollu dak huwa paradolja. Spiċċa di sanilek. Sawa, imma meta inti qed tara xi ħaġa definita daqshekk kważi qed taralu bit-toqba f'geddumu wkoll, qed taralu id-dneħ, qed taralu mnieħru, qed taralu l-highlight jaqbel mal-wiċċ tan-nies l-oħra li hemm miegħu fir-ritratt.
U daw jiġu jgħidulek dejjem jekk qed temmen il-persuni li qed joruk ir-ritratt. Kelli xinit. Li kienu waħedhom jiena lija. Kelli argument naqa' ma' xi ħadd u ma konx battulok ir-ritratt il-buskett fejn niżla l-katusa ta' binja. Jidher jisu bniedem hekk wieqaf. Ma t-tizzumja fuqa tibda tara l-katusa u hekk. U xenet il-persuna qabad jgħidli u le, m'hemmx katusa u dan u hekk. Tlom katusa men. U baqa jmerin, imbagħad mort fil-post u ħadlu ritratt u battulu. Hemm il-katusa niżla qiegħda hekk. U ħafna drabi qas min ikun bat ir-ritratt fis-sens ħafna mir-ritratti li xina ġili nara nies li jibgħatu ritratti fil-page. Fl-opinjoni tiegħi ma jkunux ritratti li fihom xejn. Imma n-nies ma jibgħatuhomx biex iqarqu bina. Tifhem? Meta jgħidlek għax m'hemmx. Le, aħna jien ma battilkom. Forsi ġenwinament da fucking ma jafx men li hemm. Ma battilkomx ir-ritratt ta' Liam bat li Liam dak tal-UFO. Aw ħaseb li hemm xi ħaġa xi UFO jew xi ħaġa mill-vapur ta' għawdex. Ejwa rajtu. U inta mettu li da jew xi asfur jew xi ħaġa. Ma nsejtu ta' jista' jkun skemm nara u. Ejwa ra fis-sens. Jiġifieri xejn spjegajtlu hekk. Reċenti rajt video mhux ritradda. Da persuna għaddejjed jiġbed video kien dieħel ġo isu kurutur miftuħ fid-dlam u ra 3 figuri suwed, wieħed itwal mill-ieħor. Ek u hekk dat werweru talaq jiġri l-barra, ovvjament ma rjajt l-sħabu. Għax rajt let shadow people, la fl-ħodu wieħed minn sħabu mar biex jinvestiga xra. Taf x'kien? Cable, ir-rumblat, kbir, minn daw cable tal-high tension, ir-rumblat. U ir-rumbla kien wieħed ir-rumblat ikbar mill-ieħor ġiver ċirkut li kien imiss kien itwal. Imma da miskin fil-verità. Ħasbu li kienu 3 figuri entitajiet, shadow people, whatever. Kieku ma mar sieħbu, kien jiġi fil-podcast hawnhekk, kien jiġi jgħidilna x'jiena rajt 3 shadow people. Qed tifhimni x'irid ngħidlek? Le, mhux hekk le, ma inti bil-ħasda. Hemm eżempju bħal Liam x'inetlu erġajtetlu ismatlu mhux xejn. Fim? Ma għax iġib il-parola li naqbel għalli kif għallek Mirko n-nies meta jibatunna xi ħaġa. Imma ġilis mhux biex jaqarqu bejna. Le, ma ġilis argumenta miegħek kif ittieħna għata spjegazzjoni. Ejwa, mhux hekk. Li tkun ċertna għamilna fim. Jiena fimni jien kemm il-darba pereżempju batuli xi ħaġa u jiena ngħidilhom isma' id-dispiċini ma jiena minn nara xejn. Ġieli m'intix taraħ, le minn nara xejn, sorry. Spjega li x-suppost qed nara. M'intix taraħ hemm bniedem tiela ma sellum? Le, ta' m'intix naraħ, sorry. Fimt? Nibda ngħid, jew dan il-fenomenu anke fuq ritratt lilek qed taraħ inti qed taraħ u jiena mhix naraħ. Jew inkella inti affettwat minn paredolja. Il-mistoqsija hija għalfejn jidher fuq ritratt. Jekk ir-ritratt huwa qed jara il-visible light li naraw aħna. Għalfej jidher fuq ir-ritratt u ma narawx bajnejna. Dik hija mistoqsija interessanti ħafna wkoll, tipo għaliex kamera taraħ pereżempju u aħna bajnejna ma narawx. Dit-teorija li dejjem ngħid jien li possibilment jista' jkun li aħna m'aħniex qegħdin tjunjati fuq dik il-frekwenza u kamera taqbad frekwenzi li aħna m'aħniex naraw. Ma aħna nafu fis-sens kamera nafu r-range ta' daw li qed tara, għalhekk nafu li ħafna mis-sensors jaraw iktar mill-infrared u nagħmlu l-infrared filter biex ma nħamġux. High pass filter. Jekk tittemmen il ta' skinwalker range. Il-fenomenu dejjem ġiex passi qablek. Li qed jgħid Sajan pereżempju tagħmel sens li l-fenomenu huwa 2 steps ahead. Hija vera, nemmen illi il-fenomenu. Konvenjenti naqra ma fis-sens. Konvenjenti. Qed ngħidu isma' dak ma tista'. Le din hija speculation aw Mirko ta' jiena qed nispjekola ġifieri mhux qed ngħid konvinzjoni jien qed ngħid. Jien qed ngħid hija illi nagħmlu mod il-fenomenu jidher li huwa intelligenti. Jiena kif naraħħa jien il-fenomenu huwa interessat fil-bniedem. Jien hekk naraħ. Interessat Iwa. Dik jien nemmen il-fenomenu għandu bżonn il-bniedem, tgħidli għala.
Inti jekk inti għandek stazzjon ta' television u da l-istazzjon muqat jaraħħat. Might as well talu. Sawa? Mela l-fenomenu, aħna nsejħulu fenomenu, meta ngħidu l-fenomenu huwa ngħidulu ghost, whatever, poltergeist. Poltergeist huwa kollox. Sawa? Poltergeist ġoddar. Sawa? Il-poltergeist għax riċenti smajt storja interessantissima, ovvjament. Ma nistax tikkonferma x'inhu. Xbajt nistaster fuq, ġifieri. Da għandi storja ta' persuna jien li qalli jgħix ġodar bil-kiri u jinfetħu jinalqu bibien, handles jinfetħu jinalqu, toilet jiflaxja daw li xal wahdu, magna tal-kafet xal weħeda. Għalli tan dejjaqom il-daw in-nies. Il-lum il-ġurnata spiċċaw jajtu miegħu, jirrabjaw miegħu. Iqaf, u jieqaf. Imma bat jarġa jibda. Ostja, tal-kemmu trickster, jitnejjek. Diki, tijat jitnejjek bihom. Għalli, issa dan ovvjament jiena dejjem I'm giving him the benefit of the doubt. Li jiena qed nemmen dak li qed jgħidli ovvjament, li da li qed jgħid jiġri vera. Għalli tantu hekk, għalli li iddeċidew li jinjorawh. U jiena għatlu. Jekk dejjem dal-fenomenu huwa vera li qed tajt inti li qed jinfetħulu bibin l-emmula u twieq u qasnaf x'ma bidix isemmi, toilets jiflaxjaw. Jekk kienu vera illi jekk jirrabjaw miegħu jieqaf u issa ħajinjorawh, jiena nibża illi jekk kienu vera, jekk jinjorawh, da ħajamillhom xi ħaġa vendikazzjoni tipo. Da xirid biex iħallilhom iċ-ċilindru tal-gass miftuħa u l-forn miftuħ bil-gass. U ma jindunawx. Dejjem jekk kienu vera. Ma jasalx iweġġek sem ta'. Jiena bħalek ngħid għax għandu bżonnok, hux vera. Għaxu. Mal fejn għandu bżonnok? Minajrek. Out minn biljon ruħ. Iwa, all-right. Minti hemm f'dik id-dar. Mħaġa fuq għadi. Għandhom id-demo positive. Mux l-għandek. Di hija tip ta' teorija li teżisti, teorija, hypothesis, li il-fenomenu jiffidja minn fuq l-emozjonijiet tiegħek. Eżatt. Għandu bżonnu, kumela. U mostly l-iktar huwa li ġarek jissofri. Nissofri, jirritak. Li jirritak, li s-sofri, jien naqbel miegħek fuq għadi, imma mhux li s-sofri biss, kull tip ta' emotion. Imma l-iktar li hu pjaċir bis-sofferenza, għax mill-ikbar, per eżempju, dal-lej jiena l-qattus. Marriċ jorqot, bada jitlalli fuq il-flashing ta' ċeramika u jċek, un bat marri jaqbad li mal-lazz tal-portiera, ħanajlek kelli għabtit inqum la nikdmu. Jinkin ħajħu ħasla l-nur ta' Kristu. Fimt, issa maġina inti. Il-qattus naf li huwa qattus, naf li ħammur ħan irrabja mija, whatever. Fimt, naf li għal xej, imma qed ngħidlek li it's a tangible thing. Maġina inti. Min tixtaraħ dal-oġġett. U f'daqqa waħda tara dal-bib jinfetaħu jenalaq waħdu. Qed tara dik it-tieqa tinfetaħu tinalaq waħda, dak l-air-condition jixalu jitfi waħdu. Dil-bozza tixaw titfi waħda. X'ħat għamel inti? Tistax taqbad il-sajan ngħidlu, alla sajanna iqaf. Il-sajan nista' ngħidlu, maldax il-min ħanaqbad jien. U hemm ħaġa oħra, meta taqbad t-esperjenza dal-fenomenu taqbad fittix fuq. Ma l-ewwel. Dika eżempju right straight li min jibda jfittix. Di naħseb assunzjoni, jesa jgħanu. X'ġifieri? Arġa għax ma fimtux. U skontu kull minjesperjenza xi ħaġa paranormali. Ħajkwexxinja. Fis-sens il-paranormal ġibidlu l-attenzjoni biex un bat jikompli jkwexxinja r-realtà sort of. Dik hija ipotesi tiegħi wkoll, ma it's just a hypothesis. Mhux tara biss. Jiena naħseb li tajt sew. Għajt ma' ħafna nies. Li huma nsara. Le. Mhux neċessarjament f'dal-podcast, ħanamela ċara. Għajt ma' ħafna nies fej aqqas għandhom idea għas jafu jikbu jaqraw sajan, fis-sens, mux qed ngħidlek li r-riċerka tagħmilha biss billi tikteb u taqra, imma jkunu nies li mu ħajħroġ ebda sugu frott minna li ħajmorru jirriċerka fuq il-paranormali u whatever, m'għandhomx
Li spiċċaw mor l ħaġa li jmorru ant medium, eżempju. Minti ma tafx. Ħafna minnhom morru ant medium. Le jena mbagħad ara Jew ma naqbilx assis. miegħek, ma naqbilx miegħek, għax jiena naħseb li inti qed toħloq chain reaction fil-futur. Sempliċiment, jekk jiena llum lilek għatlek kelma li għal-Mirko ma tfisser xejn, lilek naf nibbitlek żerrija ġo moħħok. U dik hemm il-darba ġrat li f'ħajti. Fimt pereżempju, jien naf xi ħadd għalli orini pittura pereżempju, jien awtomatikament f'daqqa waħda kieku warja lilek inti kont orrejt. Lili għax orijili għalli l-aptit li nibda mpinġi. Terġa' tpinġi. F'daqqa waħda jiena sir pittur famuż. Biex dak kull ma għamel dal-bniedem orini pittura. Ġifieri il-konsekwenza futura tax jista' jiġri minn persuna tista' tkun. Ma again, konvenjenti na. Iwa konvenjenti, ma mhux għalhekk it's a hypothesis. Fimt? Dak ix-sabiħ ta' Aħna qegħdin ngħidu kif qal Sajan, dan il-fenomenu qiegħed two steps ahead fi xi ġifieri. Jien naħseb illi il-fenomenu naħseb illi għandu jaf x'għad irid jiġri. Sewwa bħalma dejjem ngħidu tal-aliens u mhux aliens. Angels, demons, whatever. Għalhekk jien ngħid li jekk inti l-fenomenu ħadd mur tfittxu ħajja jidillek fl-inqas ħin. Li qed tistennieh. Tistennieh men. Ovvja. Mela allura ħanġalek naqat id-daj. Mela allura fis-South Korea. Meta bdew bdejna ngħidu hemm UFO u dawru binja miegħu. Dak x'inhu? Lim branch mill-fenomenu. Dak jgħidu li kien UFO waqgħu ġifieri. Le ma jekk Ma jekk kien huwa spiritwali li tgħidlek hu. mhux hekk. Kif dawru tipo you can contain bħal Ghostbusters spiritu, you can contain it. Le. Ma nafx. Le, jena naħseb li l-ħaġa kif huma din bħalna ġo dal-univers, ġo dir-realtà, sawa. Però kif jaraw l-afterlife hija differenti mill-li naraw aħna, mill-li nista' nifhem jiena. Il-mistoqsija differenti ħafna minn hekk. Eżatt. F'liema sens. Jekk- X'inti tgħid tal-ispiritwalità Mela, jekk fil-CE5 jidru daw l-orbs orange. Le, toħadni xemmek menna Le, jien ħana respondih, ma jien ħana respondih. Ħataqbad tgħid li miġnun men. Jiena nemmen li hemm element Jena u spiritwali. inti ħbieb għax inti miġnun. Alright? Imma nisa barra. Issa n-nis għal-ma n-rawba. Alright, ma tkun taf. Jekk waqt Alright, il-CF5, alright, ħan ma. nispjega l-mistoqsija, ħalli niskun fuq xed nitkellmu. Fuq il-CF5, deru orbs li huma ta' kulur orange, whatever. Ma deret xi ħaġa li mhix m'għandix bieba tidħol fiha u s-suqa, sewwa. Sa fejna fuq aħna. Almenu hekk tidher viżwalment. Għax hawn videos ta' UFOs li jidru qishom. Stainless steel, Mhux hekk? chrome, whatever. Kif tista' tirrikonċilja ġiex idejati il-UFO? Ħadd li hija l-ispjegazzjoni. Ħanteħ spjegazzjoni. Nisa għabdu sigaretta. Ostja, kemm mint king. Għabdu sigaret. Għabdu ħaw. Ejju, għax maħallini xin PayPal li mallem. Mej sens all PayPal. Mela, Meħaj rispondi. kompli. Nirrispondi jien? Kif trid? Għabżawċ opinjoni differenti għanna fuq għadi. Ara, jien naqbel miegħek fuq li qed tajt, ġifieri li f'CE5 aħna naraw dawk l-orbs u hekk u ħafna nies jirrapportaw li jaraw daw l-orbs. Aħna dejjem ngħidu li l-fenomenu UFO hemm element spiritwali. Issa, ma naħsibx li għax ifisser li huwa element spiritwali din ngħidu li dawn huma biss entitajiet spiritwali biss, għalkemm jiena personali jien nemmen hekk. Sewwa. Imma jien naħseb li they take a physical form, tajli għala they take a physical form. Għax throughout history rajna apparitions għadna kemm tkellimna fuq għal jinti jieħdu a physical form. Issa, jien ma nara xejn ħażin billi UFO ikun orrajt ikollu l-element spiritwali fih, pero jieħu forma
materjali. Issa, inti. Jikrexja? Dik waħda mill-mistoqsijiet kbar tiegħi. Kif UFO jikrexja? Dana pasarka tgħid li għamilna minn huma gifts. All right. Ma smajna throughout history li krexjaw. Mela, jekku xaħġa, nassumu li huwa gift, ma krexjax, ma nassumu li kollha huma hekk. Mhux xorta hemm diskrepanza bejn il-fatt li huma xi ħaġa spiritwali għal xi ħaġa li. Ma hemm iktar minn teorija waħda fuq il-ħaġa. Xi ħaġa spiritwali. Isma' jara, għax inti għandek dil-ħaġa li it-teorija, l-ipotezi, mhux it-teorija, il-hypothesis hija li il-fenomenu huwa interfaced magħna. Fim? Interface mill-konxju magħna. Jiġifieri hemm żewġ settijiet ta' affarijiet differenti li naraw fl-ajru. Jiġifieri hemm dak li huwa fiżiku, il-materjal, fimt? U mbagħad għandek xi ħaġa oħra x'aktarx li hija interfaced magħna li meta jkun hemm avveniment ta' gwerra, sofferenza u affarijiet oħra, jew ikun hemm talb fejn inti tgħid ikollok bżonn, fimt, lajnuna, titlob lajnuna l-alla jew xi ħaġa, fimt? Dal-fenomenu ħajsemak u ħajder bħala daw l-orbs. Dik hija waħda. Issa, xi ħaġa oħra li alright, di naqbel miegħek li qed tgħid sa ċertu punt. Imma jiġifieri defense mechanism. Oġġett li huwa fiżiku, sewwa li huwa solidu li għalina huwa solidu, kieku taraw at atomic level, fil-verità nothing is solid. Nothing is solid. Sewwa kollox is vibrating. Sewwa hemm gap bejn atom u atom ieħor. Bħal meta tara r-rota d-dur biex intom spjegazzjoni, meta tara ħad-dur ħataraħħa solid. Ma fil-verità inti kieku tislowja ħatara il-gaps u taraħħu mixja bil-mod. Issa, jiena ma nara xejn ħażin, l għanet taħna għadna ma nafux eżattament xaħna din naħdmu bil-liġi tal-fizika tagħna. Sewwa, ma nara xejn ħażin, forsi dan aħna għalina huwa spiritwali u dan huma tant huma pereżempju fast li jidru li qegħdin jisparixxu. Jew inkella dawn qegħdin jgħaddu minn ġo pockets ta' Jiena rajt jisparixxi. Space time. Dik li fakkjat li moħħi ġifieri fit-2019 jiena fil-li qed narahem fil-li bom. Ejja. Imma għaliex għax il-frame rate ta' għajnejk terġa' bum, jerġa' jiġi xill-ostja jagħmel men. Ġifieri dik li fakkjat li moħħi jien l-iktar. Ġifieri fil-li qed narahem fil-li hekk bum, sparixxa. Ma il-mistoqsija mela ħaġa nirrifrejżja. Trid tiddeċiedi jekk hux fenomenu teknoloġiku jew fenomenu spiritwali. Hemm ħafna affarijiet jiġru tnej li huma jien. Tnej li huma. Għandek ħafna affarijiet networks. Għalhekk dejjem ngħidlek li hemm ħafna affarijiet jaħdmu għal wieħed jew inkella hemm ħafna affarijiet li qed jaħdmu għal skop. Meta inti qed tgħid daw qed jippruvaw jagħmlu reverse engineering ta' UFO. Qed jagħmlu reverse engineering ta' nuts and bolts. Ta' spirtu. Le, mhux ta' spiritu, le, inti għandek dawn l-alieni mill-ħafna stejjer u informazzjoni li ħarġet u hekk li huma ma jarawx it-timeline bħalma naraw aħna huma l-ispiritwalità tagħhom hija differenti minn tagħna. Le, hawnhekk naħseb qed taħra barra mill-vaż. Xiġifieri. Nafu l-ispiritwalità tal-alien asnafu tagħna. Għax huma inti taf naħseb għax daw ma jarawx il-timeline bħalna. Ejwa, if they exist beyond dak li t-prova ngħidlek, ġifieri l-ispiritwalità tagħhom hija differenti minn tagħna. Mhux spiritualità m'għandix taqsam. Huma tgħidu li x'aktarx huma jew aħna mill-futur, jew aħna mill-passat, hemm ħafna teoriji. Jekk daw qegħdin ma nafux xejn fil-verità. Qegħdin jimmanipulaw il-gravità. Sewa, issa qegħdin jimmanipulaw il-gravità. Bit-teknoloġija. Jien ma ngħidx li qed jimmanipulaw il-gravità, jien iktar ngħid qed jimmanipulaw l-space time. L-istess ħaġa. Le mhux l-istess ħaġa. Mela gravità, il-gravità timmanipula l-ħin u timmanipula distanza. Alright, imma aħna kif qegħdin ngħidu hija li t-teorija hija li dawn il-UFOs sewwa kapaċi għandhom teknoloġija li t-teknoloġija again, teknoloġija x'inhi?
Għanna t-teknoloġija tagħna hija wires, cables, nuts, bolts, sewwa circuits u dal-imbarazz kollu. Daħna ma nafux teknoloġija għandhom, forsi din it-teknoloġija hija l-unet hija self-replicating, self-healing per eżempju, issa jkun ukoll. Hemm teoriji li. Eżatt, rajna ħafna stejjer minn daw l-affarijiet li huwa self-healing, self-replicating, għalfejn jidru b'shapes differenti, per eżempju, għax koll għandhom lan partikolari, jagħmlu l-missjoni tagħhom u mbagħad jinnaf, jiddiżintegraw ruhom. Eżatt, dik ukoll. U hemm minnhom eżempju li meta tintefa' l-UFO jintfew l-aljeni ukoll. Għax hemm interface bejn dawn ma ovvjament ipotezi. Imma li qed jistaqsi Mirko hija għaliex dawn qed jimmanipulaw il-gravità. Issa, jimmanipulaw il-gravità hija xi ħaġa lokalizzata tagħna, sewwa, qegħdin niftehmu. Il-gravità hija xi ħaġa lokalizzata, hekk inti qed tiftaħ pocket into space time, inti hemmhekk qed qed tigglidja ġo pocket, ġo space time, mhux qed tuża gravità tad-dinja tagħna, jew gravità ta' Ma tagħmilx differenza. Meta inti timmanipula l-gravità, tista' tammanipola l-gravità ġo dak li aħna nsejħulu l-vakum tal-univers. Ġifieri inti m'għandek bżonn huma mhumiex qegħdin jimmodifikaw il-gravità tad-dinja. Tad-dinja tagħna. Huma qegħdin joħolqu l-gravità tagħna. Joħolqu l-gravità. Dik li qed nipprova nispjegalek jien li huma din joħolqu pocket. Da ovvjament again speculation x'aħna ma nafux. Imma tidher li peress li inti m'għandhomx air drag, m'għandhomx splash din jgħidu jitraviljaw ġol ilma ma nafx kemm il-kilometru fis-siegħa. Inti aħna nafu li anki shark ukoll toħloq ċertu tip ta' friction ġol ilma, alla forja hija tantija hydrodynamic kif jgħiduha hydrodynamic. Sewa ma xorta qed tofroq l-ilma, daw mhux qed joforqu l-ilma, daw qishom qegħdin jgħaddu true matter. Għax huma transmedium. Hemm element ta' displacement imma bekk jaqbduhom mis-sensors li għandhom fil-baħar. Issa mbagħad Mirkoli tisaqsi allura jekk dawn qed jimmanipulaw il-gravità ġo dan il-pocket. Sewwa mhux il-gravità tad-dinja tagħna. Kif jikkrexxjaw? Jien dik hija xi ħaġa li jiena dik ma nistax nifhimha. X'jiġri allura minn dak il-pocket f'daqqa waħda ġara xi ħaġa ħarġu minn ġo dan il-pocket. Isom kienu ġoba bil infaqat il-babil u spiċċaw fil-space time tagħna u waqa'. Inti żdaqsi ġifieri, teoriji li jindikaw li r-radar ħafna minnhom jaqgħu bil-maltemp, ġifieri ma nafx sens tagħmel kif jista' jkun mela daw vjaġġaw minn ġo dak l-ispazju kollu jekk vera ġew mill-ispazju mhux minn ġo l-baħar. Dik kienet l-ewwel ħaġa li kont għatlek meta kont ġejt l-ewwel darba fuq il-podcast u intervistajtni, kont ġifieri għadni guest. Ja mhux hekk ġifieri għall-Madonna ma nafx jiena ma tagħmilx sens għalija, mela daw għaddew minn jaf kemm l-asteroid ġebla mbarazz ġo l-ispazju. Fimt, mbagħad waslu hawnhekk msieken bir-radar jew bis-sajjenti. Fimt, waqgħu, ma tagħmilx sens, jien hekk naraħħa ma tagħmilx sens. Hemm xi ħaġa oħra jekk daw vera għandhom huma masters tal-gravità. Daw kif tajt inti daw mhumiex qegħdin jivvjaġġaw. Mhux qed jivvjaġġaw. Mhux qed tittir. Kif il-Madonna tista' tikkraxxek m'intix qed tittir? Ma tagħmilx sens. Tippruvax tagħmel sens minnu il-fenomenu għax iktar ma tibda taħseb iktar naħseb. Iktar ħassib ħitan ma wiċċek. Għax tant smajna stejjer. Per eżempju, meta inti tibda tara throughout history, l-istejjer kollha ta' UFOs u daqqa diru bil-bieba, daqqa niżel sellun, daqqa niżlu bit-tripod. Tal-pella kara fuq is-surfboards. Tal-Brazil. Alright, kollhom isom. Ġifieri, ma tagħmel sens għalik inti. Pass Silver Surfer mhux science fiction man. Ma tagħmel sens għalik illi inti f'daqqa waħda fil-li taraħ minn flok il-lendja u ħalla marka malar dan qed jigglidja, qed jiflowtja bħal maraw Rendlesham Forest. Sewwa. Issa jien pereżempju waħda mill-inconsistencies illi nara fl-istorja ta' Rendlesham Forest. Meta iddiskrivew xraw, daw qalu li ma kienx hemm tripods. Ġifieri dal-oġġett beda litteralment jifflowtja ma nafx kemm il-piet qoli mill-art. Bħal ta' dak. Da meta marru sabu 3 indentations fil-ħamrija. Mela allura dawk l-indentations x'għamilhom?
Emmiħor li l-istess. Ta' Zamora, Mux ta' Zamora, ta' l-istess triangle bħal ta' Rendlesham Forest. Madonna, li kien sapla li u beda jwerza u ta' fuq ġo freezer. Meta sajjan jgħidaw l-statements. Dak fejk, iwa naf fejk. Ma allura, fejk għazbis nsemmi. Le, ma għax kombinazzjoni. Dak bħalla li għalli sabu ġossilġ fil-Russja bla saqajt. Rasti għattiġi. Mux ovvja li għalla kien jider li. Inti da, il-mod ta' kif id-diskriva dak ta' Rendlesham Forest, ikkupjaħ dan u għed rid għandi għunu kol bħalġor rid. Taf għanni għetnejn. U ikkupjaħu fil-video jider l-istess bħal ta' Rendlesham Forest, Mirko. Ġifiri li jufom maqtuħ minn mal-art. Maħx kif għamil għadi, kastjena. Allora, entom itnejiskom taħtu daqxej wait, jek mux ħani dalla credibilta, najdu wait, ta' Virginia sawa? Ta' Virginia, mela. Għalija. Jena naħseb fuq ta' Virginia naħseb. Mas hysteria ma nemmenx illi kienet, għax dan għadin nitkelmu ħafna nies. Being spirituali? Le. Tabib baqajiet li jew Anġlu, mifhem. Ejja, ma daka x'inhu Anġlu? Eġveri Anġlu tiftaħlu l-organit jew l-para fuq. Huwa fiżiku allura. Operazzjoni żgħira għamilta. Seta għamillu stick fuq U sobba. beda jgħidlu. Anġlu tagħmillu stick fuq sobba. Imma jiena solita, jiena hemm inkonsistenza oħra fuq ta' Varġina. Sewwa. Mur bil-qattus. Qed jitkellem ta' x'ismu għaw ta'. Mur bil-qattus inti. Mur l-isptar. Li titkellem Roni. Li titkellem Roni fuqha. Ma qasnaf minnu Roni. Tal-Brażiljan. Ma għax xiex titkellem. Hemm wieħed Roni li titkellem kontra Kastal Virginia. Le, m'għandix idea. Insomma, da Roni qed jgħid li hemm daw is-sinjuri ħalsu l-flus u jsejħu lil daw l-esseri, fimt, u daw l-esseri jikraxxjaw Roni min huma? Roni wieħed ufologist insomma, reliġjuż u kif nara xi ħaġa reliġjuża ngħid le. Imma da skont it-teorija tiegħu li huma xjaten dawk li raw u mhumiex anġli. Ija, ma li huma xjaten, per eżempju, issa jiena nemmen. Xjaten. X'inhu xitan? Skont Roni huma xjaten, u skont it-tabib huma anġlu, u da Roni qed jgħid. Isma' tabib qed iqarrabi ma b'rispett kollu, meta tajt xitan, meta tajt demonju, meta tajt anġlu, meta tajt alien. It's all a label. Inti l-fatt li qed tara xi ħaġa u inti għalik skont il-conventional tot tiegħek għax dejjem pinġejna sewwa il-xitan bil-qrun. Jew l-anġli bħal karubin. U daw għax kellhom tliet ma nafx kienu tliet indentations ġo magħhom. Sewwa. Ejwa għalhekk naħseb qed jgħid li huwa xjaten. Jgħid li huma xjaten. Issa, inti taf jiena x'dejjem ngħidlek jiena nemmen il-dawn huma dawk il-fabled angels and demons. Imma x'inhu huma angels and demons? Fimt? Dan huwa label l-bniedem ta' biex jirrelata ma' xi ħaġa. Imma huma l-angels, demons, whatever, huma entitajiet li tista' tmisshom u jistgħu jmutu. Ma naħsibx jien le. X'jiġifieri? Ma naħsibx. Dal-alien, kien hemm xi alien miet. Imma jiena mhux dik li kont ħanajlek Mirko. Mur bil-qattus, Mater Dei. U għajdlu il-qattus għandu bżonn operazzjoni, ħajlek jmejn opera fuq l-qtates. Aħseb wara kemm ħadd mur fucking alien. Alien. Ta' xi ħaġa li alien ismu miegħu ma nafux x'inhu. Kemm ħadd mur ġo sptar u opera fuq tabib. Allura t-tabib li missu. Għax da missu jekk opera fuq. Kif ma mietx u li ħormiet? Jien daw l-inconsistencies li noqgħod nara u nifli, għax hemm jekk inti qed tajli dak li refaw tafaw fil-karozza ħamar daw miet. Ja kif it-tabib ma tajli orajt għax kien girfu. Orajt. Tip ta' essa skoprew x'inhu x'ismu li kellu. Tip ta' Madonna. Antrax modifikat. Ija ma min qed jgħidu da. Issa ta' James Fox. Dak is-soldat kellu tip ta' antrax modifikat. Għalu għax għamlu l-autopsja fuq għatna s-sumi. Il-rizultat ħareġ tip ta' antrax modifikat. Ma jena xorta ma d-doqli xilli daw daħlu baljen, ġol isptar. Le, ma. Ġviri mikrobu li qiegħed fid-dinja
ġabu miegħu alien minn fucking galassi oħra. Modifikat. Ma skont James Fox bizbal laqtu. Ma tagħmilx differenza. Laqtu x'ismu. U x'aktarx mill-ħmiċ li jerħi u stess l-alien. Jien anke per eżempju. Allora jekk ta' being spirituali jaħra. Għetlek, huma. Taf kemm hemm fis-sens. Għatli inti għandek il-fenomenu mhux ġastija settur wieħed, għandek settur mifrux. Għandek dak li għetlek li aħna din interfejst miegħu li meta jkunna bżonnu nsejħulu jider li huwa CA5. Sawa meta tagħmel meditation ħajdillek li pratikament il-hypothesis hija li huwa defense mechanism. Fim biex jgħin l-umanità. U bat għandek. Ma, alright, ma l-essa dak kemm statement. Mux statement, tara xetlek. Dan huwa defense mechanism biex jgħin l-umanità. Sib li eżempju wieħed fej dal-fenomenu għen l-umanità. Eżatt, dik waħda. Dejjem dar f'momenti ta' diżastru hekk. U x'għamel? Bħal ta' fuġi u ta' bir-rispett kollu, jiena min meta tagħmel daw it-tip ta' statements il mhux statement, qed nagħmel statement li hija għax inti qed tgħid dejjem der f'mumenti ta' diżastru. Kun hemm diżastru. Inti rajt UFO. Rajt UFO. Kien hemm diżastru? Le, ma kienx. Għalhekk, mela dik waħda. Jien rajt UFO. Aħna qed nitkellmu issa darba tnejn tlieta. Bħal ta' CA5 qed nitkellmu. Ġara xi diżastru? Le. Mela, l-ura ma tistax tajt illi dawn jidru f'mument ta' diżastru, kieku għat l-leġenda tal-Motmen. Rajt, il-leġenda tal-Motmen, minn ma jafx bija Google ja. Il-leġenda tal-Motmen, il-leġenda stess tajlek, illi dal-Motmen kienu jarawh. Rajt, u kien jiġri ftit wara diżastru. Mux il-Motmen bissemma, għandek iż-żugraga. Ejwa, rajt, ma t-jina tinsemmi il-Motmen. Daw dal-fenomenu li inti tara xi ħaġa u li dil-leġenda ngħidulek għandha forum kull imkien. U jiena skoprejt li anka għax issa ħajoħroġ ġaħareġ nsamma wara dal-episod fuq il-Blue Lady u l-istess kien hemm min jgħid li meta jara qabel iseħħ xi ħaġa jew kienu ħajmutlu xi ħadd fil-familja ġildinja xi ħaġa komunissima. U le daj ħanajli. Le, ma eżempju. Meta jkun hemm leġenda, xi ħaġa vera jkun hemm. Il-fenomenu ta' CA5, il-fenomenu ta' CA5 minn fejn beda. Ilu, meta jkun hemm kongregazzjonijiet ta' nies, dal-fenomenu flimkien ħajder. Issa, is-sufi għamlu dil-prattika li jintaqgħu fil-muntani u jitolbu bil-mod ta' kif jagħmel is-CA5. Stephen Greer ġifiri tgħidilhom min qiegħed Malta u qed nirringrazzjakom u kollox u minn hemmhekk ipperfezzjonata għas-CA5. Imma mill-lider Presley perfezzjonata hija kelma kbira. Żgull kbira. Ipperfezzjonata evolvit għas-CA5. Jiġifieri però l-fenomenu mill-lider huwa interface magħna, jiġifieri issa. Ma again, erġaj dan huwa statement ieħor li repetajt ħafna drabi. Interfaced magħna. Interface magħna. Jiġifieri? Jiġifieri qed mill-istess live stream ta' x'imkien minn fejn ġej il-konxju tagħna. U minn fejn ġej il-konxju tagħna? Min jaf minn fejn ġej il-konxju tagħna? Mirko. Tifhem sajan. Jien nista' ngħidlek, il-konxju tiegħi qiegħed jinsab ġo vażett dar u nsakru fis-sejf ħalli ma jiġrulu xejn. Dil-ġimgħa kemm rajt dan hawn fejn wieħed qed jagħmel teorija ta' jiġbor il-dawa u near death experience tan-nies u jipprova jqabbel biex jara fejn imorru in-nies meta jmutu. M'hemmx konklusiv. Mhux ovvja li m'hemmx konklusiv, ta' x'ħajjagħmel ħajmur jiġru warahom imma. Hemm ħafna. Kif tista' sajan? Min jara t-tanil, min jara ballum. Ara. Ħampoġġilkom, it-tnej li intom. 3 mistoqsijiet, ċuċata, 2 mistoqsijiet kollox. Inti temmen illi hawn xi ħaġa stramba fid-dinja li tiġri xi ħaġa ejja ħansejħula para normali li it's beyond the normal. Iva jew le, ma rridx spjegazzjonijiet, iva jew le. Ovvjament. Mhux ovvjament, iva jew le. Iva. Inti Mirko. Le. Le. Għax xi darba ħnispjegaw. Xi darba għalija paranormali hija dik imma issa li tikser ir-regola tal-physics. Imma at this point in time, meta inti tiġi tajli li rajt il-bib ta' barra jinfetaħ waħdu jingħala rajt figura dieħla u ma kienx bniedem. Sewwa?
dik għalik hija xi ħaġa llum il-ġurnata imma tinsiex qatt m'għandekx il-measuring tool biex tkejjilha tirreplikaħħa. Dik għalik issa illum hija paranormali tiġix tajli mit-sena oħra dik nispjega. Forsi kif ngħid jien, dik hija frekwenza li inti għajnejk qabdithom moħħok qabadhom, imma llum ma kontx naf li moħħi jitjunja ġo frekwenza oħra, imma li hija llum hija xi ħaġa paranormali. Illum kollek tara xi ħaġa bħal dik inti. Issejħela paranormali jew le. Mhux dik jew taqbad mobile titfhom it-senilu. Ne, tieni ċans. Quantum tunneling huwa paranormali? Mhuwiex paranormali għax illum nafu x'inhu quantum tunneling jew ma nistgħux nifhmuh, right. Ma nistgħux nafu fejn ħajmur. Right, okej, naqbel miegħek. Imma bdejna minn x'imkien. Għadna ma nafux fejn qed imur, mit-sena oħra nkunu nafu fejn qed imur. Allura għalina dak li inti ma tistax tispjega llum, il-bniedem irid itih label. Dik li dejjem ngħid jien, what's in a name li bniedem irid jirrelata ma' xi ħaġa billi jtih isem. Mela llum jiena ħanajlu ma nistax nifhem x'qed jiġri din hija spooky action illi ma nistax nispjega, mela jiena li huwa fenomenu mhuwiex normali, huwa paranormali. Taqbel miegħi iva jew le? F'moħħi paranormali għandha konnotazzjoni maġika. All right, issa il-maġija. Dik kemm il-darba ta' dik, il-maġija x'inhi? Il-maġija hija xjenza li l-bniedem għadu m'għandux prova tagħha. Mela allura l-bniedem bil-forsi li titija isem u jgħidilha magic. All right. Inti forsi illum ma nafux il-moħħ huwa interfaced ma' xi ħaġa kbar minnha. Wa ta' pitata tikonna prova konkreta li l-moħħu huwa vera qiegħed. Taħseb li daw l-istel ismajna ta' pereżempju bħal ta' Jack Parsons u Aleister Crowley u hekk dawk taħseb li huma reali jew jien naħseb li huma reali. U Sajan, bir-rispett kollu di bħal kull leġenda. Di bħal tal-hypogeum ta' twal. Xi ħaġa vera hemm. Issekkux il-hypogeum u ikbar mill-li qed juruna. Jekk għandux livelli oħra. Ma nafx, imma inti temmen li hemm dawk il-figuri bis-suf u l-qegħdin jgħixu taħt l-art daw x'qegħdin jieklu. Fimt? Baqqu l-qabel. Da qegħdin jitilgħu kultant jaqbdu bniedem jikluh. U da kemm il-bniedem da inti jekk hemm ma nafx kemm fimt, sakemm mhumiex xi ħaġa spiritwali, sakemm mhix entità spiritwali li m'għandix bżonn tiekol. Imma jiena nemmen illi f'kull leġenda hemm il-verità. Però ovvjament we romanticize everything. Mhux hekk. Di bħal tal-Blue Lady. Sewwa, we romanticize. Di bħal meta morna il-razzetta tax-xitan. Imbena f'lejl. Iwa lix semmejtu r-razzetta tax-xitan għax għandu żewġ staircases li għatu għas-saqaf u qishom ġiex tiqrejjen għalhekk biss jgħidulu il-leġenda fuq dik ibbażata. Għala bellawa lin-nies, mhux bellawa ta' tifhimniex ħażin. Da ma ninsewx da meta nbnew daw l-affarijiet u forsi meta nstabu. Apparti li kien żmien ta' n-nies kienu kollha jduru għar-reliġjon, għax in-nies għadhom iduru għar-reliġjon. Sawa qed tonqos vera, imma n-nies għadhom. Qed tinbidel, imma għadhom iduru għar-reliġjon. Imma dak kien żmien fejn tinsiex kellhomx it-television, allura rriedu l-immaġinazzjoni tagħhom x'imkien. Ara llum x'qed jiġri. Illum l-immaġinazzjoni qed tisraq ilna. it-television, il-lob tal-computer, l-AI. Inti jekk qabel kont taqra ktieb. U qed taqra ktieb u qed timmaġina nisma' dal-bniedem Sajan li jibes ħud. Jien qed nimmaġinah b'ħud kollu dieb, kollu alla xi raġġiera fuq rasu. Issa f'daqqa waħda għamel il-film ta' Sajan u qed nara lilek, ngħid illalla. X'differenza minn kif immaġinajtu minn fuq il-ktieb? Mont il-kjabi. Fimt? Ġifieri, x'qed ngħid? Jien qed ngħid illi orrajt dak iż-żmien il-leġendi kunu jirromantiċizzaw, imma verità nemmen illi kien hemm minn x'imkien bdiet il-leġenda. Kien hemm nibda ta' x'imkienu. Ġifieri. Il-qasba ma ċaqċaqx ta' xejn jgħidu bil-Malti. Sewa. Issa eżempju, di tad-deri tal-Madonna hekk. Temmen fihom.
li jaraw bħal ġuża mifsud, bħal tal-urt. Xi ħaġa raw. Imma sajan. Għax dejjem tissemma l-mara. Le, mhux dejjem tissemma l-mara. Semmejt affarijiet li huma differenti ħafna. Differenti mi. Eżempju, li msemmejt inti ta' ġuża mifsud. Sewa. Hija differenti ħafna minn eżempju, suppost għandna nagħmlu episodju fuq il-Madonna taż-Żejtun, mhux iż-Żejtun, ma taż-Żejtun l-Eġittu. Jekk tikkompara dik id-dera tal-Madonna mad-dera tal-Madonna ta' Fatima, huma kważi totalment l-opposti. Eżatt. Waħda tkellmet l-oħra ma tkellmitx, taż-Żejtun ma qalitx. Eżempju, waħda jekk tħares li għatamxek bid-dawl u l-oħra tista' tara normali, waħda eżempju taż-Żejtun tibqa' l-estetik. Damet tidher sentej, ġifieri meta orrajt kollha jgħidu li Madonna. Taż-Żejtun rawa miexja wkoll. Ma mhux it was not animated. Le, it wasn't animated, miexja in statika miexja hekk. Issa qed tara dell-istatwa qed tara dell-istatwa taraħħa miexja hekk. Jien nemmen il-li taż-Żejtun tal-Eġittu hija ġara xi ħaġa. Ritratti hemm videos, ġifieri sa mbagħad la nagħmlu il-ġismu tagħha naqstram. Ejja mhux kollox huwa stram. Imma dan again, da qegħdin nitkellmu illi dak iż-żmien daw jiġbdu b'kameras tal-bellows. Sewwa. Ġifieri il-film ma kienx jħendilja d-dawl bħalma jħendilja sensor tal-lum. Sa ħanidħlu fiha l qudiem. Imma inti saqsejtni jekk huwiex vera li nemminx illi deret il-Madonna. Jiena ngħidlek. Nemmen illi raw xi ħaġa. Nemmen illi esperjenzaw dawk l-eluf ta' nies għal 3 snin fucking sħaħ. Ma naħsibx li għamlu 3 snin dak kongregazzjoni nies saqsa l-President. Right. Jisa kollum kinti dedden mara Guantalupe. Iwa, right. Malta, kollum kinti. Xejdu l-Maġġokor. Imma ħana mhux dejjem ngħidu l-fenomenu huwa trickster, naħsbu li huwa l-fenomenu huwa trickster. Issa kinti għandek qudiemek. Ħajprova jiffamiljarizza xi ħaġa. Ħajprova jurik xi ħaġa. Illi għalik hija familjari. Issa jekk il-fenomenu jaf illi dawn għandek grupp ta' nies illi huma reliġjużi, sewwa. U daw ħajinterpretawha bħala l-Madonna. Il-Madonna fil-verità aħna. Sewwa, di għexet 2000 u ma nafx kemm il-200 sena ilu. Nafu kif kienet tilbes ma nafu xejn. Għaliex Alla jbierek dejjem il-Madonna narawha bħal di typical statue li konna naraw dak li kien ikonna fuq il-komodina biex xama qudiema, daw li kienu jqasmu tal-Legion of Mary. Dejjem l-istess. Naqblu? Dejjem l-istess. Naqblu? Għaliex il-Ġesu dejjem narawh abjad, dejjem Ġesu sa fejna fien ludi kien. Mistax ikun kien abjad, mistax ikun kellu għajn ċelesti. Għaliex aħna dejjem tant immaġinajna lil Ġesu bħal Robert Powell ta' Jesus of Nazareth. Illi automatikament, right, enti automatikament kif ħatara dik il-figura bid-daqna Ġesu. Ejja mhux bid-daqna, għaliex ma qallux Ġesu jien. Fimt? Għax m'għandix xar. Ma qed tifhimni x'irid ngħidlek. Di interessanti, għax eżempju meta tara l-affarietek. Tajbeda. U jekk tidher il-Madonna, x'qed iżomma li tidher solid. Eżatt. U tgħidu la misma guys. Jien ta' veru ta'. Eżatt. If u għajdu ċoċati. Dak ma jeżistix, dak jien neżisti u fucking. L-aħħar darba tajt l-ispjegazzjoni. What's the use illi tidher? U mhux qed tagħti il-messaġġar. L-aħħar darba li tajt l-ispjegazzjoni jien tal-bidwi għandek l-għalqa u hekk u allura il-fenomeni ħajsaċċjalek dak ir-raġel xi jabbi l-xkwara, fim? Ġej video fuq, ġifieri. Tal-xkwara. Tagħmel wieħed mal-għalis? Fuq di li qed inti ġifieri. Per eżempju, Sajan, il-Ġapan huwa il-fenomenu tal-fantasmi tal-ghost huwa popolarissimu. Popolarissimu. Sawa. Għaliex dejjem jidher sembjanzi tipiċi ta' Ġappuniżi, daw il-pallidi xarhom l-ixtwil. Għaliex per eżempju, għaliex il-Musulmani jaraw il-ġinn
U jsejħulu ġinn u ma jsejħulux fatat u ma jsejħulux demonju tajli għoret, bil-lingwa tagħhom, okej. Imma lix per eżempju l-properties tal-ġinn li jidher ġo pajjiżi musulmani mhuwiex l-istess ħaġa bħalma naraw aħna Malta u bħalma jaraw l-Amerika u bħalma jaraw il-Ġapan. Għaliex? Għax naħseb il-fenomenu huwa trickster. U qed jorik xi ħaġa li inti ħadd interpretaħħa, ħadd irrelata magħha. U Malta nsejħu kollox ma ħareġ. jistax ikun bil-maqlub allura. F'liema sens? Li femili. Li il-fenomenu inħoloq għax il-kultura tagħhom hija differenti. Eżempju, l-Ġapponiżi għandhom kunċett vera stramp tal-paranormal, eżempju. Apparentement għandhom xi ghost ta' mara li tiġi saqsik isma' jiena sabiħa. Tkun kera ħafna. Tkun mara u tkun raġel propja. U inti tajdila iwa, xek tajdila le, tikollok rasek. Fis-sens, huwa kunċett vera stramp li aħna naħattana m'għandniex dak il-kunċett. Allura jien iktar tajdli li huwa ħolqien. L-immaġinazzjoni. Hemm dak is-sorm blajn ġo fieħu. Allura mbagħad. Sorm blajn ġo fih. Jiena falli mettajt. Dik kien hemm trend milowxa fuq l-internet li kien hemm xi tfal li kienu jaraw. Sorm blajn. Mhux sorm blajn, taqsu wiċċ imtawwal parajnej u ħalq kbir isu ta' papra u bisnien. Sorm. Per eżempju, dik għaliex hawn Malta qatt ma raw dak, per eżempju, għaliex dejjem jidher ġol Ġapan da. Għaliex ġo Ċajna le, per eżempju, ġol Ġapan huwa ġo Ċajna le, per eżempju, għaliex ġol Indja le, per eżempju, pajjiżi Asjatiċi. Tork taħt it-taraċ, aħna biss għandna. Eżatt, it-tork taħt it-taraċ. Għaliex it-torok, per eżempju, Alla jbierek dejjem hawn Malta jaraw it-torok. Jien fl-antik. Iftakar in-nanna tal-mara kienet tajt li tara tork. U daqskemm smajt jien it-tork tat-taraċ. Għaliex dejjem il-Malti jara tork. Ma tork interessanti, Ija, ma għaliex tork? Kemm tinta. Il-mistoqsija għaliex Taljan ma jaraħx tork, per eżempju? Il-tork. Qed jidher bħala tork għax huwa trickster u qed jieħu dik is-sembjanza jew għax il-history tagħna influenzatna. Il-tork huwa l-edewwa. Mela ismani, mela jekk. Għaliex illum m'għadux jidher it-tork? Le, żomm, iwa żomm sarjan issa Madonna. Għaliex fis-60s u fis-70s, fis-60s kienu jaraw it-tork. Illum kemm għadek tisma' bit-tork? Għandek ġiex tistejjer, all right. Reċenti. Imma l-maġġoranza tal-istejjer li nisimgħu aħna jien qatt ma smajt bit-tork pereżempju dal-aħħar. Stejjer antiki għandi ta' dawk li jaqbżu l-ħamsinijat ġifieri. Imma inti qed tgħid riċenti raw it-tork il-bieraħ jew ġemajlu jew sanajlu qed tgħid. Li ara, mela ħanispjegalek. Mela jien għandi naf nies li raw it-tork fis-60s 70s. Li ħajalqu 60-70 sena. Imma rawhom issa jew rawhom 60. Rawhom dak iż-żmien. Imma le, issa għandi tnejn min-nies li xi 3 snin ilu ġew qalu l-istorja simili. Li raw it-tork. Imma tork kif taqbad tgħidlu li hu tork? Għandu deskrizzjoni vera ċara. It-turban bis-sidrija u skur. Imma fejn taf li hu tork? Dik hi l-ħaġa. Ma kif taf li l-Madonna allura mela? Appuntu. Ma tistax tgħid li huwa tork. Hija d-identità li għandha uniformi. Fim? Hemm d-identità li tidher hija Madonna. Ma qalu li raw il-Madonna bit-turban u bis-sidrija. Eżatt. Imma daw żewġ entitajiet qatt ma rajnija libsa. Dal-entità ħajderek, fimt? U l-entità l-oħra ħat id-direk. Hemm storja fej kien hemm imam u daħal dan li kien jiġbaħ bħalma ngħidu aħna bil-kappell u bħalma jibsu t-torok sawa u dan l-individwu qallu hemm fejn norqod illum magħkom u dak offrilu sodda insomma ġo kamra. U kif mar jorqod kienu qegħdin tnejn ġo il-kamra. Wieħed beda jitlob liħor qallu mhux ħadd titlob qallu jien m'għandix għalfejn nitlob dan lill-ieħor u liħor kompla jitlob u hekk waqt li kienet jitlob u jirringrazzja l-Alla dal-istorja sewwa. Dal-ossja li ġrat issa riċenti jew għax qed ngħidlu li mhux ġast hawnhekk it-tork, fimt? Jekk tajt li t-tork jidher it-Turkija. Turkija, eżatt. Le, mhux it-Turkija da. Mhux it-Turkija. Jiena nistaġa għax Tork jidher Malta, mhux għax jidher it-Turkija. Le, mhux it-Turkija da. Jew pajjiż Arbi.
Pajis Arbi ma nsejt fejn. Ejja, ma Pajis Arbi. Imma kienet definita li mhux komuni li jkollhom. Imma l-Amerika kemmu kontinent kbir u l-Kanada kemmu kbir. Sawa? Qatt smajna b'każ il-Der Tork kif naraw aħna, jew kif konna naraw aħna. Imma ma jsolħulux Tork. Dik id-differenza. Ma alla mhux. Ġifieri jekk ngħidlek Tork insir Tork. Bl-istess diskrizzjoni, ma jsejħulux Tork. L-istess diskrizzjoni x'inhi diskrizzjoni? Li libesu uniformi u kappell. Ija ngħidlu bajra xef libes uniformi. Xiex? Xef libes uniformi. Jiġifieri kellu dak il-kappell twilek bħal ta' xef. Le, kellu kappell. Per eżempju, għalfej per eżempju ġu ċertu postijiet hawn Malta ma rridx insemmi ismijiet. Huwa famuż il-lider li kien nafu li dal-post kien xi darba sptar ta' żmien il-gwerra. Dejjem jaraw dan il-famuż soldat imweġġa, jien għandi storja xi ħadd qali li ġifieri li kienet qed jarma għall-function għall-event. Oġi xi ħadd warajh u qallu I died here bl-Ingliż, qallu qed kellmu bl-Ingliż, qallu I died here, qallu in this hospital. Da dar leħ, pa jħares leħ. Raħ liebes ta' soldat antik ta' żmien il-gwerra. Per eżempju, għaliex ma raħx Tork? Għaliex ma rax il-Madonna, għaliex ma rax il-Ġappuniż aw il-fatat il-Ġappuniż, per eżempju, għoni x'jgħidulu, nsejt x'jgħidulu ta' x'insejt. Għoni xi ħaġa oħra. Għoni xi ħaġa oħra, ġed nipprova niftakar x'ismu. Kelma stramba. Qed tifhimni x'irid ngħidlek għaliex pereżempju t-Tork kien jidher fis-sebgħinijiet u fis-sittinijiet u llum il-ġurnata m'għadekx tisma' bit-Tork. Għaliex? Għax il-fantażija ta' dak iż-żmien, il-biża' kienu jbeżżawna bit-torok. Sawa? Allura, mhux qed ngħid illi daw in-nies kienu mġiena u bdew jimmaġinaw u joħolmu. Jien qed ngħid li jekk vera jeżisti dan il-fenomenu li jiena nemmen li jeżisti dan il-fenomenu, qed joħodlok minn ġol l-immaġinazzjoni tiegħek minn xi tibża' inti. U qed jipproġettaħħulek skont kif tibża' inti, għax dan irridek tibża'. Ħantik dan l-eżempju u jallak xi darba katti hawnhekk. Illum naħseb illi it's common knowledge illi kulħadd jaf li jiena nibża' mill-ġrieden. Sewa? M'għandix minn xiex nistenni. Isemmija f'kull ghost hunt. Eżatt. Jien, ifhimni, riċenti qalu li inti tipo bniedem fimt, iwa, nibża' mill-ġrieden, fuck it, nibża' mill-ġrieden. Jisir taqas ngħidlek. U milu xakkamlu li tibżax, ma ninduna l-mod kif ħarsu, kejter saq waħda lawnek, u pottak kif għamiltela. Anyway. Mela jien nibża mill-ġrieden. Mela jien għandi fobja kbira mill-ġrieden, jien ma nafx nikkontrolla. Ħad mhux ksu ħadda, da nixtieq jien li nipnotizza ruħi u jien nispiċċa ma nibżax mill-ġrieden. Mela immaġina jiena, ġejt inti u tajtni kaxxa. U għatlikejt dil-kaxxa tiftaħiex. Le, anzi, bil-kontra, sorry. Għandi din il-kaxxa jien, u ngħidlek sajjan tiftaħiex, ngħidlek għax din tal-biża'. Jien nafx fiha l-kaxxa jiena, minti ma tafx fiha l-kaxxa. U inti tagħmel 100 sena dil-kaxxa ma tiftaħiex. Wara 100 sena tiftaħha. U ssib ġurdin ġo fiha. U inti għandek 20 ġurdin id-dar trabbihom. Int ma tibżax minnhom. Tajt tara alla kejt minn xiex beda jibża'. Għaliex, għax il-punto di vista tiegħi. Punto di vista differenti. Il-dik tiegħi hija li jien għandi fobja mill-ġrieden. Mela, immaġina jiena dal-fatat ħajdilli bħala ġurdien. Ħajbeżżak. Ħajbeżżani. Ma tħajdilli bħala qattus li jiena qta' nisġennena lihom inħobbhom għandi tlieta d-dar. Jekk ħanaraħ mhux translucent u ħanara qattus. Mela allura jekk nisimgħu stejjer ta' nies bħalma semmi li Mirkol bieraħ għall-istorja raġel miexi qed jaraħ fiżiku mhux ħaddieħor fiżiku imma dak inserta ġo dar li ma jistax ikun daħal raġel ma kellux minn fejn joħroġ u dar raġel daħal ġo kamra u sparixxa. Mela awtomatikament inti tajt ma jistax ikun. Sewwa għax jekk jiena nidħol ġo il-kamra minn x'imkien irid noħroġ. Jekk m'hawnx tieqa m'hawnx bieb. Ma sax noħroġ. Imma allura, min jaf kemm il-darba rajna nies aħna?
Jekk il-figura, jekk il-fatat jidher mhux translucent. Jien li ma garanzija għandi li jien għaddej minn taslija ma jaddibni dem minn miegħi. Mhux ħaqgħod insaqsi isma' l-darajtu. Min jaf kemm jgħaddu ħorsin magħna, allura u ma nafux li huma ħorsien. Wara l-podcast ta' Daniela. Qed tifhimni x'irid ngħid il-punt tiegħi? Wara l-podcast ta' Daniela kien hemm persuna batitli insomma għat li kienet edha nannita u rat xi ħadd telat taraġ u ħasbet li xi ħabiba ta' nannita jew hekk. U l-nannita għaltela hemm waħda mara fuq. U l-nannita għaltela xil-lost jattej. Telat fuq ma kien hemm ħadd. Jiġifieri di rata bajnija għalt li solid kienet mhux translucent għalt li telat it-taraġ. Dil-persuna l-oħra. Sa di li telat it-taraġ pereżempju di għandi storja jiena li għaluwieli u hija storja li xbajt nismaqqa minn l-istess persuna. Jisa ikominu. Di kien hemm persuna, ma rridx ngħid minni ovvjament, kienet qiegħda id-dar weħda fil-kamra tagħha, semat il-bib tisfel jinfetaħ, semat il-ħoss tipiku tal-basktijiet tal-plastik, tax-xirja u ċwievet iċekċku u taf il-ċwievet taf inti jekk tidħol il-mara, ngħid ġiet il-mara, tajli minxiex mill-ħoss ta' ċwievet. Għax il-keychain jew forsi ma nafx, għandu ħoss partikolari l-induna li hija l-mara, tidħol it-tifla, l-induna li hija t-tifla. Ma nafx kif taħdem fil-moħħ, ma tant inkun smajt l-istess pattern. Illi jiena moħħi jgħid ġiet il-mara. U di samat il-lomma. U di rata tiela mit-taraġ quddiem il-bib ta' kamra tagħha. Ma ratix nieżla. Għaddit kwarta, 10 minuti, u reġgħet samat il-bib jinfetaħ tisfel. Di naħseb inti di. Naħseb jista' jkun għax din l-istorja smajta miljon darba. U di qalet di kif għadni kemm smajta diħla kif ġdaqqa waħda reġgħet daħlet. Għaltela u dik, għaltela inti mhux ġaġejt u tlajt għaltela rajtek tiela minn ġod taraġġ, rajtek rata. Jiena għaltela kont qed nixtri, għaltela għalti nissa ġejt. Ma kien hemm ħadd iktar. Strambi dawn l-affarijiet. Kif taqbad tispjegaħ dal-fenomenu, dal-każ? Fimt? Isa forsi ir-rewind, fast forward tal-futur, rat il-futur. Fimt xi tnajlek? Allora, għalhekk huwa dak il-punt tiegħi li qed ngħidlek, jekk inti tara spirtu għajlu li trid ħares nsejħulu isem whatever, u taraħ solidu. Min jaf kemm naraw minnhom daw u ma nafux li huma spirti. Qed taqbel miegħi ma nafx kux qed niftijem tajjeb. Ejwa le, għax l-ewwel xina użajt dik tistaqsi xi ħadd jekk hux dar reali bħal dak il-film ta' Beautiful Mind dak li kien jara n-nies. Kien joqgħod jistaqsi n-nies ostja jekk hux reali jew hekk tispiċċa hekk jiena kera. Kif qed tgħid inti jekk. Le jiena mhux qed ngħid illi le fis-sens qed nagħti. Kieku vera dawn il-fatati, dawn l-entitajiet jeżistu. Li nemmen li jeżistu. Bħalma inti rajtu solidu, n-nies kollha solidi aħna narawhom, x'garanzija għandi jien li Mirko li hemm wara dak il-counter hemmhekk, hekk hux fatat jew vera Mirko. Fimt? Sa il-Mirko għax nafu, mek hemmhekk għad-daraġa issa. Għaliex mhux qed ngħidlek l-alla radni kemm rajt ħares, għaliex ma ngħidlek għax ma ħasadnix, għax ma mer xejn out of the ordinary għadda minn ġo triq. Imma jekk ħana raħ diħel minn ġo l-ħajt, jew diħel ġo ħajt. La ngħidlek jien rajt fatat. Imma, mbagħad hemm dik il-biċċa xogħol l-oħra. Illi meta jaħsdek oġġett, issa jaf ikun mandejn dal-oġġett bħal dawk it-tlet cables illi għatlek. Jien kont niġi hawnhekk l-għadu, ngħidilkom jiena rajt tlet shadow person. Kont diħel minn ġo dal-kurutur, rajt tlet shadow person twal, tlaqt niġri l-barra, twerwirt. U daw it-tlet shadow person kienu xejn ħlif fucking cables.
Fimt? Imma jena ġejt ngħidha l-istorja, allora jekk inti ħatodda mal-nies li esperjenzaw il-paranormal, magħhom qed tiffekterja fakes u misidentifications. Għammaw min jagħmel jaqbad aħna ma nagħmlu aħna nipprovaw nsaqsu dejjem il-mistoqsijiet u Tgħidlek u dak li jkun jekk jiena rajt tliet shadow people. Le. Tista' titfani taħt fucking lie detector, tista' tittorturani. U jekk titfgħu taħt lie detector jgħidlek illi u jimmarkalek illi vera rom tliet shadow people. Għax qed jemmina l-ħaġa. Għax qed jemmina. U qed jemmina sajan. Inti tista' tmeri il-xaħat xra jekk u għalih. Di ma rridx forsi dak, ma inti taf li hawn nies li jkunu colorblind pereżempju. Issa, jien ma nafx kif jaraw minnu colorblind għandu jkun jiswiċċjaw xi kuluri naqblu. L-abjad l-aħmar tiegħi mhux l-aħmar tiegħek, jien ma nafx kif taraħ inti l-aħmar, jien naf kif naraħ l-aħmar għax ovvjament ili naraħ l-48 sena. Ġi naf li dak huwa aħmar. Sawa, u naf li inti ħatħares li aħmar, mi ma nafx kif qed jaraħ moħħok. Il-bajers jien. Il-bajers kif jagħmlu Amerika l-bajers? Ħabba l-karri. Jagħmlu l għandu kun xi lines minħabba. Suppost il-ANIDO l-Earth Neutral u Life, suppost kull min għandu kull forma ta' color blindness jista' jiddistingwihom. Għalhekk neħħew l-life ikun aħmar għax dak kapaċi taraħ kannella whatever. Eżatt. Provaw jagħmlu kuluri. Li anka fit-trifejs għandek il-gris u għandek l-iswed. Il-color blind jibqa' jaraħ xorta. U xek. Suppost iwa. Ma jiena li rrid ngħidlek jien hija, jekk inti għandek bniedem li huwa pereżempju color blind u l-blu jaraħ ma nafx, qed forsi qed nagħti eżempju farfetched. Imma l-aħmar jaraħ blu. Sawa, jiena li huwa aħmar. Jien nistammer li dak huwa aħmar. Jekk qed jaraħ fucking blu. Ovvjament. Fimt? Issa. Meta inti saqsejtni temmen li jaraw il-Madonna, jien nemmen li jaraw xi ħaġa. Nemmen li jaraw xi ħaġa. Imma skont mill-ma kultura, mill-ma reliġjon, mill-ma tip ta' dogma ġej inti. Li inti ħatajt li rajt il-Madonna, jew il-fenomenu ħajdillek forma ta' xi ħaġa li inti ħadd interpretaħħa bħal Madonna. Per eżempju, għaliex il-Madonna dejjem rajnija, dejjem rawa, libsa dan il-mant, sabiħ, qatt ma rajnija libsa per eżempju jeans u t-shirt jew jeans u qmis. Il-Madonna. Sawa. Xem ħażin li kieku tilbes jeans u qmis. Sa naf li forsi ħajkun hawn minn ħajt każa b'dalijiet ngħid. Hija ma hija xi ħaġa ħażina li il-Madonna kieku tilbes jeans. Xorta bitu. Mux xorta ħwejjeċ. Sawa. Kiko titwelet il-lum. Kiko titwelet il-lum mux ħatiġi għalla bil-mant. Kolla t-mur tamel l-lexis u koll. Ġifiri, bir-rispet kollu, jena ma nafx għalfejn għalix ġesu dejjem jidher bid-daqna, per eżempju. True story. Fimt? Allora, mux iktar ġalek taħseb illi hemm fenomenu li qed jitteppja ġo moħħok, ġo l-immaġinazzjoni tiegħek, kif inti familjarizza mal-affarijiet u ħajjidirlek biex inti tifmu. Għax jekk jiena qatt ma inti ma tafux il-sajan, u jiena ħanidirlek hekk. U jiena rrid ngħidlek li jiena sajan. Sawa, imbilli ħanidirlek hekk da, ħadd ma jaf minn inti. Sawa, ma kien irrid nitħaq bik, u rrid nidirlek bħala sajan għax il-sajan kulħadd jafu. Jien ħanidirlek bil-mod kif jilbes sajan. Xħan il-bislek bil-ġlek u bl-ingravata, il-sajan ma tanġ naraw bil-ġlek u bl-ingravata, l-skam ħatara lejli. Għal-qorti bis. Fint, ma kieku rrit nider jena, naħseb 99% b'xi flok tal-Iron Maiden, jew xi flok tad-Dajo. Għarajt, jekk ħan nider l-ammut jien, naħseb jien, jew jekk hemm fenomenu li jrid jitħaq b'xi ħadd u ħajdirlek kejt, forsi inti tkun rieqed u tara lili. Ta' jien ħan nidirlek bil-flok tal-Iron Maiden, per eżempju. Żgur. Jekk tarani biġlakum gravata għajda trickster ta' dolori. Xin żgur minix? X'ħan nilbislek ġlakum gravata skam ma murġu l-qorti? Bħal Daniela meta rat in-nannita qalet li ħasset li mhux nannita. Eżempju. Użat dik li tissejħ discernment. Ġifieri jkun hemm tipo ta' xi ħaġa naħseb
jekk xi ħadd jesperjenza jien naf, jekk xi ħadd jesperjenza dal-fenomenu naħseb li jkun hemm xi tip ta' kif naqbad ngħid bażi ta' komunikazzjoni visual. Mux kollox huwa komunikazzjoni, kitba hija komunikazzjoni, kollox hu stampa kulur hija komunikazzjoni, kollox huwa komunikazzjoni, anke biċ-ċafaq in-line huwa komunikazzjoni. Jekk inti tikkomunika b'xi mod tikkomunika b'xi mod ħoss huwa komunikazzjoni, stampa komunikazzjoni, kollox. Sejons. Anki bniedem ma jitkellimx huwa komunikazzjoni wkoll. Jiena daw li jqogħdu jitkellmu b'ħafna ċertezza love and light u dal-affarijiet kollha, love and light, love and light sabiħa, x'ovvju sabiħa. Ma inti toqgħod titkellem b'ħafna ċertezza li inti la tmut, tmur hemmhekk u inti ħod tagħmel hekk. B'ċertezza, mhux jien naħseb, jew jiena t-teorija tiegħi, jew jiena naħseb, jew jiena nispekula, ma daw jitkellmu b'ċertu ċertezza. Jien b'rispett kollu, meta titkellmu fuq ċertu ċertezza, anki jekk tkun għaddejt minn esperjenza. Jien għaddejt ma' ħafna esperjenzi f'ħajti, u kull meta daw l-esperjenzi jkunu mhumiex normali, u koll niddubita bihom għax nibda ngħid ħllhom tirqat alla whatever immaġinajt. Miġnun minix, naf li minix miġnun, u drogi ma nieħux laqqas. L-unika ħaġa li nagħmel out of the ordinary bħal ma jagħmel kulħadd li norqod. Norqod noħlom. Jista' jkun noħlomt, jista' jkun immaġinajt, però ma naħsibx. Li rajt, konvint minnu, jekk titfani fuq lie detector issa, konvint. Issek taqbad time machine u tmur lura fil-passat u tkun miegħi fil-karozza meta rajt dik il-mara f'nofsa triq. Zoppe, Allaħlhom tej minn nara xejn. Hemmhekk imbagħad intik ir-raġun. Imma jiena għal dak il-mument inti esperjenzajta. Jien esperjenzajta. Nalqgħu mela guys. Nirringrazzjakom tal-li segwuna, nirringrazzja l-ħafna nies li batuli li provaw l-out of body experience, Mirko misna niġbru 4 nies u jgħidulna l-istorja naqa tagħhom tal-out of body experience. Sabiħ li tiffiċerja, sabiħ li tisimgħu. Eżatt, But ovvjament. Ejwa le, just kemm laqsmu naqa l-esperjenza. Nirringrazzjakom guys, grazzi Kit u grazzi Mirko. Għalaw li naqa ħarallum. Ciao, ciao.